Nilqakom għal dak li huwa t-tieni puntata ta' taħdida ta' tiegħi ta, ta -ta, ta, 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 ma' marka milleri għal ma tafu e, in sifirt insomma flimkien fl mal wejza biex niltaqgħu ma' mark u nitħattu fuq affarijiet importanti partikolarment li għandhom xi jaqsmu ma' Ren Seekers Paradise, pero' mhux biss aktar minn hekk biex tkunu tafu x'inhu għaddej fl-istratosfera tal-podcast u l-affarijiet anċillari kollha insomma li orbitaw miegħu tistgħu żuru l-paġna tiegħi tal-Facebook

ħbib tana l intrapriżi li għamlu dan il-podcast possibbli, possibli, dawn il-Positive Vibrations, Lee Cabs, il-Browns Pharmacies, Derek Meets, Kutriko, Metris Collection, kif ukoll il-bib tana ta' tefit tazza. Xej men, nir-ingrazzjakom tal-jet segu, nir tal-interess, tal-feedback, ta' kem tiktbuli, mux dem ikolli ċans nikteb l-ura, għal-kem niprofa kważi dem. Tlana. L-riddaf għu n-najdu kamm għal-bazz Mil u għahdan eħil għu t-nejn L-għif mux d-baxx għatir għadnum L-stazz u kif u x-fatt għu feħ Il-balgħu s-saġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġġ� Merħba l-ura, il-benin għati segwina, merħba Marku kolli morti ġibilna il-kafe u smajtna bieċteħu b'sifir il-kito dajet armejtili li fil-loki, imma indulġenza li neħu għost biex nkun nkumpajt eċpifija. Inkomplu il-tahdida, il-tahdida. Int labur Ehm... Eħe, naħseb, imma komplikata il-risposta, għalix laburista l-mewt tista tfisser ħafna affarijiet ukoll. Fis-sens l-ġenituri tiegħi ġew mill-klassi tal-ħaddiema. Ġifieri ovvjament jien nippartjeni il background tiegħi l-isfond tiegħi huwa mill-klassi tal ħaddima u l-partit tal-klassi tal-ħaddiema storikament Malta dejjem kien il-partit Laburista. Però hemm nisfi klassi tal-ħaddim għal mhumiex laburisti. Ekko, eżatt, iwa, vera. Imma naħseb dak li għamel xi ħadd laburist sal-mewt aktar milli hija lejalta għamja lej il-Partit Laburista. Ija huma l principi tiegħek li huma bbażati minn fuq il-background soċjali u ekonomiku tiegħek naħseb jiena li jiena li ġejt minn dak l-isfont u ġejt minn dak il-background, jiena ħanara d-dinja minn dik il-perspettiva. Um, metju Karwana Galizja jara d-dinja kompletament differenti, ma lekkija assurda li naqblu kompletament fuq ħafna affarijiet kompletament kollox eh, li naħidu dan l-axar, għalix il-kwissjonijiet eh, kruċjali u kritiċi tal-lum, għasuma kwissjonijiet ideoloġiċi palma najdu b-mok konvenzjonali xallu kule min. Ima li li tkun laburis mewt ma taħsibx li et forsi titlef l-opportunita li timmatura il-twemmin ideoloġiku ma taħnti tajt jien laq il-bib għal kull ideoloġi oħra U għalib għal laburis salbewt għax servietni dietni. ta' l-ideologija, inti ma tħaris li jisa u għedda li kultant e, tista t-applika s-soċalizmu kultant t-applika għuja ċohara. E ovvjament, tajjeb li l-bnidem jimbidel u jisir iktar intelligenti u jitallem affari ġodda u li jkun miftuħa l-ideologiji ġodda, eħe vera. Ma naħse panka li kiku jkoll l-ideologija differenti li mandiġ. Xorta laburissa l-mew tibqax tiġi minn dak il-background u anka l-idejat oriġinali tijak ġew formati b'dak il-mod. Eġġifiri, eżempju, ħanasal, ħanasal, għal għal digressjoni, ma mux digressjoni, eżattament. Jiena, eżempju, sana għamil fl-elezzjoni li jmiss. Eh, dik Sawa? So Jiena, eżempju, nemmen, illi bħalissa l-iktar ħagġa li jemżon nisir. Uwa li il lejber t oslu l-leġomunijatiju. Pa il-Laboristi, jek iġib xaħat fuq il-podcast, probabli ħajkun edukat ħafna miak, il-veritaj illi u jirana fa' speċi kont nkun maħħom, ecc. Illi il-Laboristi jitkelmu bejnietom they own the country. U jekk tismaħħom jitkelmu bejnietom ġifiri għazuk għalix l-arroganza u um, sens ta' superiorità u elitizmu hija l-istess li kolna ngegru minna taħt il-nazjonalisti. U wissa u ma u l-istess attitudni. U daw ħafna minnom eżempju nis ħbib u koll li kienu mi għaj fl-Universita u nis li kienu mi għaj il-kolleċ. Illum u koll eżempju ma domx kelmuni għal dik il-raġuni. Eżempju fimt. U e, jizaw ċertu diskorsu kol gof. Ġifiri, inti il-kumpas ideologiku fejn namlu l-affariet bazati fuq il-prinċipi. Għamil pjaċir, kemm t-spiega l kunċetta tal eġemonija l eġemonija huwa il kontroll u l-influenza tijak fuq il-soċieta. Issa, jiena bħala persuna ta' dawn il-prinċipi u ta' dawn l-sfond soċjali, jiena ma' nasalx nivvota partit nazjonalista. Sara, kem spiċċajna ta' nejk iġifiri ta' ġifiri il-Partit Laburista l-lum mimli nis li għamlu karriera jġildu kontra l-Partit Laburista. Sawa, u jiena xirrit il-Partit Laburista tija jikun naħjar u ma' jkollux nis korrotti fiħ. Jiena personi bħali u ma' li kollom jesperienza u l-ostriġizzazzjoni politika. Sawa, biex un l-affarit fil-kontestu koll, ġifiri għar kem spiċċajna jiena e tista ta' jarni ignorant ta' il-ħagġa ja u koll. Jiena ma' nasalx nivvota tal-Partit Nazjonista. Sawa? Anka jek nemmen li, sinċerament u ġenwinament, nemmen illi l-Partit Laburista ma' jistax jibqa fil-gvern. Għax u għawis arroganti u e, l-affarijiet mu normali. Sawa? Jiena musa nkun dak li nasal li nivvota pien, Ejdi nivvota. All right, ejdi. Sawa? Um, u fil-fat nis ħafna l-Sandra Gawċi bħal kandidata tal-ID. U ID sal nivvota jena, imma ħabba l-biases politiċi tijaj u l-background soċjali u -e -e ekonomiku tijaj, jena ma nasalx nivvota na partit nazjonalista u tista tajjarni ignorant fuq għadil ħagġa. U raġuni jie, ovvjament, kifet li l-Partit Nazjonalista huwa tradizzjonalment il-Partit tal-Klassi l-Oħra. U -em diverġenza kbira ta' kif naraw is soċjetà ta'na, Kemm mod storiku, kemm mod kulturali, ecc. Jena, Jiena nista' nkun inkazzat rrabjat ħafna l-Partit Laburista, imma meta tibda tella l-imbagħad nies bħal Simon Busuttil eżempju, li aħna dan nies dejjem nirrelataw magħhom bħala champions tal-establishment u tal elit jien ma nasalx nivvota għal-Partit Nazjonalista. U sajkun mbużutti jistajkun raġel sew u ġifiri, jistajkun vera mux bnidem korrodda u bnidem ta' prinċipju. Fim, imma mimħabba dak il-background soċial-ekonomiku, jien ma nasalx nivvota għal-u li Ma jistax kunu ma daw l-limitazzjoni tijak, ġifiri jistajkun. Ovvijament, u l-limitazzjoni tijak jistajk li janjoranza u na ġifiri. Eħe, u nasef pala bnidem li li jkun li taraf li hemm fik possibilità ta' ignoranza. Ma tqalekx biex dik l-ignoranza tindirizza, jew hija ignoranza hija l-unika ignoranza li jinti komdu e, tibqa' Le, jiena nsib alternattivi raġonevoli hu bħal matlek nivvota ID. U nemmen illi miex muwix il-Partit Nazjonalista l-unika soluzzjoni biex l-ġomonija tal-Laberton Os, nemmen illi domanda għattilet partit teżisti u fċertu distretti hija realtà pratika li kollok membri parlamentari fuq it tielet distret Eżempju, jiena Malin Farrugia ħabiba ħafna tijaj u taħiċ kem e, la il-Mallin Farrugia jiena u najdilaw kol b-mod kritiku li jiena naħseb li eżempju Mallin Farrugia ma kellix bżon tamel koalizjoni li għamlet mal-Partit Nazjonalista, unemmen xorta kienet titla, kieku fl-axar elezzjoni, kieku ma' assoċċaċu għal l-Partit Nazjonalista. Iġifiri, domanda għattile partit jesisti. Idealment, il-Partit Laburista ma' jibqax fil-gvern, u liktar ħagġa faċ li biex il-Partit Laburista ma' jibqax fil-gvern, u li jitla l-Partit Nazjonalista. Imma mussan kun jien li namilla dik il-ħagġa, fil-fat jien għandi ħafna ħbib nazjonalisti, jgħajdu li Aħna l-ma nifvotaw Partit Nazzjonalista minn 2013, għax il-Partit Nazzjonalista u partit, partit arkajku. U um, għandi ħafna ħbib nazjonalisti. Ma jek jisir t-ġdijt fil-Partit Nazzjonalista? Le, probabli. Jow li sem Partit Nazzjonalista jurta kwiz. Ara, le, inti dejjem ħaj kollok il-partit li ħaj defendi l-interessi tal-klassi. Misset li. l l-klassi kontrastant minna mill klassi tal-ħaddima, fimt? Ġifri, jiena soċjalment għatma nis komdu ja għaparti bħal dak, anka jekk il-partit tija jt-jamil dizastru fil-pajis, fimt? E, U um, għatik il-pajis, ġifri. Għifiri, jgħasab għara minn ma jgħraġi jara l-1bis, għifiri. Ma s-sessa l-għarraġuni, dal ma sessa l raġuni li tajtni għal-fej inti ma tasax l vota għal-Partit Nazjonalista i, li, għax min dejjem ħarissu lejnis bħal-Sajmen Buzutil, bħala i ċampjins tal l-elit u l-establishment. Issa, l-għalnet, u jħed forsi għamkajista jid jiddibatti kemm jgħavjeru l-Sajmen Buzutil u għapart mill-elit u l-establishment, għax naħseb sa... l-establishment fil verità mux fil-politika jiet ma iktar setat finanzjari li jumbat jiddetta u l-politiċi xiamlu. Għifiri l-establishment għalija, li jekkem xaħġa l-establishment. Għifiri dak izmin, najlek fi zmin għonzi, fimt? Sorry, jiret najlek fi zmin għonzi, għax aħna, għax Simon buzutil ta' jep najtu kol, illi aħna Simon buzutil nerra ħafna mal-mannis tal-SDM u tal-KSU li fi meta kienem min-nazjonalisti fil-gvern aħna li l-om daw n-nis konna narawon pala champions tal-establishment u koll il-daw u Simon Busuttil l-ħarex min dik il-qata il anka janka metzola, metzola eżempju ħarġet min dik il-qata ħarġu mill sdm il Um, le, ġifri, aħna, ġifri, metu gonzi fil-gvern, aħna konna l-università ġifri, dak-izmin, konna kellna l, l grupp tal-in, konna fil-graffiti, krem il-pals, konna d protestaw kontra l-gvern nazjonalista, ecc. U um, aħna konna konna ħbib, u l-nis tal-SDM, l-nis ksu djem konna naraw bħala dawk li s l-establishment tal nazjonalista, il-gvern, il-gvern ta' gonzi. Um, Ovjament, issa l-affarijiet saru eh, bil-kontra, xemm il-partit laburista fil-gvern, Establishment è differenti. Ma meta è un problema. L'establishment è un L'establishment è un L'establishment è un problema. L'establishment è un il L'establishment è un problema. L'establishment L'establishment è un problema. L'establishment un biex L'establishment è un problema. L'establishment è un problema. L'establishment è un problema. L'establishment è un problema. è un problema. è Imma anka l-lum, l-lum, il-ġurnata għanna rawon bl-perspettiva l-daw in nis Għifiri jiena, eżempju, il-Mezzola, ovvjament pala Malti jiena kontent ħafna li għaw Malti pala mezzola li għedin f-pozizjoni toljien għax jgħamil ġieħ il-Malti kolla. Imma il-Mezzola pala li l-persona individua għal kemni nirrispetta għifiri l-pozizjoni taħħa u l-pozizjoni jgħol l għedha fija i Jien ovvjament li la politikament un ħanara minn dak il-background soċjali ekonomiku li ma jarawx l-interessi tal-klassi li jaraw l-interessi tal-klassi tagħhom esklusivament. U din il-ħaġa kienet u kollektar iktar pratika taħt il-nazjonalisti għax e, apparti il-policy ma kienieċ soċjalista ħafna meta tiġi għal għal-termini tal-ħajja u tax xol da' għizmin taħt il-nazjonalista, għonzi specialment. Kienem dik il-dak il-feeling li kien vera li nazzjonisti nazjonalisti kienu no jgħamlu biznis ma' nis stess biz, eżempju, il-gvern nazjonalista kien jiprofa jara kif jgħamlu, eżempju, biex il-kontratti publiċi Iti tijawm kolla l-nis nazjonalisti, eżempju, fim unbati kollok xie si t-nejn jaw laburisti biex tokens um, of representations, biex biex xie tara għanna laburist xie si wieħed jow law l-em, fim. Ġeferi daw kolla kienu realtajiet illi li għax um u konna n-esperienza Muskat umbat biddilax, muskat imma biddilax u fl interess għax, muskat kien jgħamil biznis ma kolħat, korruzzjoni għal kolħat, imma kienet fl interess u kolla għax korruzzjoni. t WhatsApp li derek fuq 9986-6425 biex waslu lek il-xirja fuq l-adba. Ġviri, id-ma tasax t-vota nazzjonalisti għax, l-għollet f-moħkom, mark u nisbħalek u xbibti E, Simon Buzuti il-mezzola u nista xorta taħħom dejjem perċepejtu għom bħala nis li għandhom mandomx l-interess ta', ta e klassi tal-ħadd. Il-klassi l-min fejġejti u jisuddan dan u dini għal attivista politika ta' Mark. E e, mu anka għax fi zmin naz ta', ta nazjonalisti e, il-politika li kħed tħaddan kienet evidenza ta' din il-fema ta' kom, ġili jintom kienet ġustifika l-fema ta' kom, biex jismu. Pero, u nishtiqna mela ċalli, u għek minni xet niprofa l-għan ikom jismana biex jivota naċjonalisti, assolutament. Il-puntu għas biex ta' s-sempleġa għet iktar analizi xissir. Anka għax, jenna fl inti bħala bniedem, bniedem tħob tkun prattiku, tħob tkun effettiv u bniedem li inti u storiku. u meta, meta taġen daw, it-tlet attributi tijak fl-imkien, faċ li ma it-tlet partijt, laqat kien pratiku, laqat kien effettiv u storikament dejjem falla. ma demografikament qed ħafna l-affarijiet. L-ewwel ħaġa l-ID di fallit għaliex qatt ma kellha dik l-enerġija u leadership effiċjenti li tqajjem it-tama fin-nies, inti l-politika xi l Il-politika qed biħ it-tama. Issa, ħeri vassallu ma kienċi biħi it tama Kako Pardo ma kienċi biħi t-tama, Josef Muscat kien biħi e bi ta -e ta tama Eddie kien biħi tama daw kienu salesmen ta' vizjoni u ta' tama Iġifiri, id-domanda demografika em, sempliciment irritu kunem xaħat, illi jissupplixija, issa xirriti Ma jriġi s parti tu jirreġistra, hu bla bla bla, -bla daw l-affarijiet, dawk l-ħarħħaġa. La l rrit huwa it-tama. Issa jekk inti kandidati li għandhom leadership skills, li huma b'saħħithom, li huma artikolati, li jistgħu jikkomunikaw, li jistgħu jibjaw it-tama, min tista' timxil anka mbaat, l anka anke jekk għandek id-domanda, għax inti min tista' jkollok nies motivati imbagħad li ħajkunu motivati bizzejed biex jawk, ġifieri jista' jkollok l-intenzjonijiet kollha tajbin tad-dinja, għax xorta n-nies ma jkunux immotivati ka kakobardo, -ka Raġel sew, kako pardom, -tama. Kako pardom, tax -tama. Nis, u jodana. Imma ma maħibbiex il-tama, kakopardom, musa l-headway politikament, taċ mux jgħati biħħat tama, mux jgħati galvanizza n-nis, mux jgħati jimmotiva n-nis biex jgħajdu u fl daħ, jgħamil l-affarijiet possibli. U ekkem bżon, jgħad li ħafna n-nis li huma maħmesċe jgħali jġu jibidlu l-affarijiet u marari ħafna fl-istoria u tritt n illi. E Illi daw, bazikament, u ma' dedikati għal-kawza. Issa biex s-sib bxaħat diffiċ li ħafna, u għax da' kullħat, thank you, da' kullħat għandu l-ħajja tijaw, um, kullħat t-jiprofa jara kif ħajamel biex uh, jgħamel lejxin tijaw, u diffiċ li out of nowhere, misċejn, ikunem um, xaħat illi jimmobilizza. Um, uh, Mem l infarruġa farruġa, missa ma l infarruġa għamlet karriera, tiġaw, ġifiri fil-politika, un-naħseb għas biex t-tira. Il-vot li miss sandra għatti, no, no, nifem sew. Jek toħroġ fuq il-distretti. Ma toħroġ fuq il-distretti imma ħej, jek li kiko ħarġed fuq il-distretti ovvjament, u konti nti għal-wan, ġifiri, Sandra, ovvja, u ġifiri. Ħegġe xie kol fid fil-distretti għaj, taħla dinatawa. Salva Sandra. Mela, is men, imma di l-idea ta' laburist salmewt. All right. U kol, inti u kol negoziatur ta' jieb, jina na' fax għalla reklami fuq dal-podcast, ma' ta' konċer xer meċi t darbit, t-let darbit bat Għanna relazzjoni felice ħafna, jina u dar senjur. U għatmarna ma spiex ta' famużament niftaħ. Tista' ta' li darba għamil trikla imma l valur ti jow kien. Le, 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 eżat, eżat, musa net l-azienda li konna ħdem maħħa, insomma, insomma, ma, għolat jaffa naħdem, imma da, espeċ taħħarġ diskonta taċi 70% unheard of. Le, negozjatur tajjeb, issa, pala negozjatur tajjeb, ma tħoss li meta tajt li jen laburissal mewt inti meta tħoss negozjat, u inti għawek għet t-negozja l-lejaltati għak, sewa, so, inti, inti trid, Li jinti l il ta' tijak, li ħaġa li li l-ek toġbok. Eżat. Tawa, immessa bħalissa l-ħaġa li t profat il-negocja maħħa, ma toġbokx il-partiet laburista. Issa, meta nti bħalissa, xinti għaddej, trittumatriċa għaddej b-negocjat maħl laburista, xinti għammek t-ixtiq id għalik id-dar naturali tijak. Meta nti tajt, imma jen laburista l-mewt ma taħsibx li l-pozizjoni tijak għet id-dajjifa. Għaxina għek xaħat jitħolaw ġew għelli, jisma jenni xtiq riklam fuq il-podcast tal-argument u naf li da anka jħan jitolbu miljon euro ħajb għajri tijam li reklam fuq il-podcast, ma l-pozizjoni tiegħu hija dajfa meta t-għanġu għal-negozjati, ma taħsibx li situazzjoni għal-istess. Għalix, l għal ħagħa jem mus nivvota vota ħan ID, Unħedġ ċilni s-sanka li għabħali biex ma jifotawx lajber jifotaw għajdi, għax ma jistaxi kun li il-gvern il-Parti Laburista għandu da' sekk u jħossu da' konfidenti konfident li kun arroganti b'delle ġomonija kolla. Ġifiri il-Parti Laburista għandu bżon ikollu dembu taħt il-blat. Ġifiri kemm jista' kun l-ġomonija li jgħu trittonħos. Anka jekk jista' jkun li żdidet. xorta tal jibqa' l-istess. Ġifieri ma jinbidel xejn minn l tajjeb lu ħażin. Ben kell l popolarità żdiedet ma teżonorax il-fatt li. Le, għax xejn le le għax ġifieri mill-ġdid. Dal argument tal banalità tal ħazen li il ħazen irrid jiġi banalizzat biex jiġi ġustifikat. Issa mod kif tibbanalizza l ħazen huwa d-demokrazija um, u N-nies speċi tajpu ħazin, ekkellu iġri, għax in nis ekkridu, l-argumenti banali daw, mandomx memx loġika, memx razzjonal, ija l-banalita. U fil-fatt għandek ħafna nis banali, pal Robert Muzumeci, illi dajja tem fl-interess tijow, fl-interess ta' nis fl-industrija tijow, tal-kostruzzjoni. U l-lejber Ġifri, aħna wasalna għall-estremitajiet fil-banaletet tal-ħazen u għalek importanti ħafna li l-lejber sew il-popolarita u s-saxħatijaw. Għax, ħana l-eżempju varist, dal axħar għal ċuċata vera stupida varist. Għal, għax aħna maħnix pajis faxxista, għax aħna kolħat għandu l-libertat tal-kelma u matmux il-ħabs jek tajċa ħaġa ta' mux bħal pajis dittaturi tipo argument simplistiku ħafna u fil-verità huwa argument na il-loġiku għax kem splodi ġurnalista u rajt ftit snin ilu. Iġifiri xorta l argumenti u f'termini prattiċi ma jirreġiġ għax di tajru għaldi, di U ma nafx għalat jajtek da. It-tininet, mu ix bizzejiet il inti kollok liġijiet u il liberta tal-kelma xissa et niġu f u koll fejn il-prinċipi li jġustifika l-fasċizmu daħlu. Issa ma jfessirx li daħal il-fasċizmu kol, imma l-banalità tal-ħazen daħlet u daħal u hija entrenġt il-banalità tal-ħazen. Din ir-raġuni, eżempju, għala, inti jow imbonniċi in wara l-krizi ta' 2019, daħja mill ministru jerġa, Jaw inti, Edward Zammit Lewis, li dan abad bil-korruzzjoni, għal dak in r regali minn għant Jurgin, għabes da, kem fil-parlament u barra fil-press conferences, u da jisir il-ministru tal ġustizzja issa wasalna, an unashamed level of banality of evil, li issa għasem miskija ta' xejn għal ħazen u għal banalità fimt? Li anything goes as long as we win election and we don't care. U hija traġika, għax qed tara l-pajjiż jiddekadi fl-istandards u fil-valuri fit-tip ta' ħajja. U tara l-pajjiż sejja lura minn ħafna aspetti u ġifi. X'taqsa ta' eventwalment fej meta l-pajjiż jaqbad nisla ta' din ix-xorta fej taħseb li jista' jasal. Issa, le, aħna tiġa wasalna kellna Il-qetil il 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 ta' ġurnalista sawa so, kellna l-qetil ta' ġurnalista, ġifi dak kien qed xi unexpected mill-ġdid li um, uh, estrem milli qatt ma mmaġinnieh u esperjenzajnieh. Issa qed nerġgħu nagħmlu l-istess li konna qabel. Jekk esperjenzajna ġifri ġifiri mhux qed ngħid li speċi ħajġ-tess, tista' jiġi differenti imma. Zgur mu normali li inti ikollok e, gvern li għandu tant saħħa li da e, e, jista b'mod apert jaħdem ministri uffiċjali u executives korrotti minar lebda xkil e, ta' xejn u jibqa għansi jeżerċita din il-korruzzjoni. Ma li għetinsaqsi għu għall-individu fi il-bniedem komuni, il-bniedem fil-klassi tal-ħaddim li forsi ma espost għal -kemmi, e, kemmi problematika l-korruzzjoni. F'termini materiali, xista x-konsegwenzi jista jispiċċa ġarrab dak l-individu il darba nipqaw il, fuq il-modija il li jider li għedin. Issa, dan huwa argument illi jisir għaxu ma jajdu l innis isma la innis u ma orrajt right ekonomikament u l-pajis miexi muxħazin. Innis musa jgħatu kas tal-korruzzjoni u weħe għaw ammont grupp ta' nis illi peress li huma ekonomikament ta' tajjeb, inkluż nis klassi tal-ħaddima li forsi mhumiex sinjuri ma' xorta għaddejjin tajjeb, li daw jgħidu lek isma, jiena ma interessanix jekk jagħmlu korruzzjoni li darba daw jieħdu xsibna. Issa, din imma tiġi wkoll minnuqqas ta' edukazzjoni U għalek hija xi ħaġa li għandha skadenza naħseb u jien qed nibbettja fuq il-ġenerazzjonijiet il-futuri u l demografija ħadd inbidel. Mela ħana xi ħaġa, ħafna nies li dik l-edukazzjoni li qed talludi għalja jenti qed joħduha minn apart minn posti toħrajn minn dan il-podcast ukoll. Sewa, l li għet nistaqsi li bħala storiku, bħala bnidem li kien involut fil-politika, bħala bnidem prattiku daw n-nis li għet jaraw il-podcast bħalissa u għet jajdu jjema ma jina sejr tajjeb, hija ma jina xorta tal promotion, il-dawk n-nis, x-tista t-femum li x-tista t-għajdilom li il-konsegwenza tal-kompliċita siqta taħħum f'termini li, li, prattiċi li. Li, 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 li jistaw jizgħu l-jiru. Għaxin kella, di part me l-problema ta' nies nis li uh, jiprovaw i bjaw uh, l-importanza ta' trasparenza. Għaxin ti li, li li mataj lix, ma li li kif ta' fetwani, my personal interest, Vjera, defiċli, li biex forsi il ħin t-influenza ma' ma' t xol ta' un-iproponuxin, u mux ninsa li għatli. Iri t-kunem li t-inċentifak li taħdem u kultant il-bizab minn konsekwenza, jaxħaġa li t-inċentifak biex t-ċala. din dini għazla sempliċi li n-nis jafu għan n imma għalissa mandom il li għamlu kulturalment, n-nis All right, ġifiri jiena ni ħafna nuqqas l-edukazzjoni, imma billi ti kritika edukazzjoni ma jfissirx li mbagħad in-nies injoranti laqqas. Ġifieri inti tista' ma jkollokx edukazzjoni, mhux edukazzjoni universitarja, ta' edukazzjoni tista' tkun li tkun. All e, Imma xorta ma tkunx injorant. All U jiena ma nemminx li n-nies nemmen li ħafna nies mhumiex edukati u li qasuma letterati, li qas fuq jikbu Imma ma nemmix li nis ignorant imbagħad. Ġifier għalik bliedem li ma nafx xi ktabu jaqra mhuwiex ignorant. Le, għax mhux necessarjament, mhux necessarjament, ġifieri. Imma ara ara x'pożizzjoni ħażina jinsab fiha da spiex ta' meta tiġi. Svantaġġat u svantaġġat alla. Svantaġġat, imma mhux necessarjament ignorant laqas. Ta' jgħid per pereżempju jaf ikun mekkanik tajjeb jew jaf ikun tajjeb idej. Ejja, u anke emozjonalment intellettwalment. Eżatt, fimte, fimte. Imma Għalija dik biex li tkun l-letterat, għalija dik hija oġġettivament ignoranza. L-umenu f'dik il-fasċa ta' fakultajiet u hija fasċa pjuttost fundamentali li jinti li inti pratikament, jek inti ma tafx taqra, partikolarment taqra, il-one net jisaw li l rinda, xinti ebda mod li Emma n-nies, emma n-nies, mbaħt għandhom din lazla, xie għamlu, u di jafu għaw ma konxi taħħa, għalek n-nismu mux ignoranti, għax n-nies għandhom lazla, bej jiexu f-soċieta, jow tej soċieta fej laffaritu ma feru meritokratiċi. U inti jafi kollok ċans titlef imma dejjem ħaj kollok ċans terġa i prova Jow n-kella t-tej soċieta fej naħmu bil-ħaxi. Issa jek inti t l-litterat... Għandek ħafna nċentif li taħde li teħx soċjetà li miex meritokratika fil-verità. Ovvjament, naqbel miak perfettament. Issa, la tiġi minn din il-ħaġa, inti. U din hija sempliċi, ġifieri vera sempliċi l-ħaġa biex taqbel jew ma taqbilx mal-korruzzjoni meta tifhim abdal mod inti l-ħaġa. Sewwa, ejna sumu li jiena hekk naħseb skont il-fatti li għandna l-lum il-qudiem. L-sistema ekonomika u politika tagħna bbażata fuq il-ħaxi mhux bbazata fuq il-meritokrazija u l-kompetizzjoni u s-suqhiles, sawa, u n-nies jippreferu illi tkun bbazata fuq il-ħaxi, all right. Mela jnifutaw lejber, all right, ekk id issa. This is good as, long as you get fucked. Ġifiri, eventualment, inti trittaċċetta tal fat jekk ħatazel soċċeta bħal dik li inti ħajkunem xaħat li ħajħaxċik. U din nis jifmu għaw. Ġifiri. Giveri... Yeah, kif. Jista' jkun fuq kwalunkwa ħaġa jekk inti ġib permess mod irregolari, inti m'għandek xi sigurta li dak il permes ħames snin oħra mhux se jiġi xi ħadd jaqalek xi ħaġa fuq il-liġi u jerġa' jagħmellek ħafna nkwiet eżempju. U għaw ħafna każijiet bla dubju, għaw kważi kull ħaġa li nagħmlu u għan kull proġett fil-gvern li qed isir, qed nispiċċaw naqalgħu l-affarijiet mill-passat u ngħidu wara O fil hafna u ma li fil-privat ħafna permessi fil-facilitatim mill-gvern jiġri l-istess wkoll. Ħafna ħaxi. Inti qed tirreferi għal possibilta ta' żmien fej jkun restituzzjoni. Eventwalment ħana batu ħafna konsegwenzi. U diġat batu minnhom il konsekwenzi għax issa qegħdin fuq il-grey Konsekwenzi Konsegwenzi materjali u tangibbli għandha m'għandniex ħafna. Jrispondi li taħseb li qatt jiġi punt dal-pajjiż fej ikunem kampanja arrestazzjoni bħalma kienem il-kampanja eh, fil dinja afro-amerikana eh, ta', ta restitution Le, jemżonna u zguru. Le, zgur li bżonn kampanja bħal diku. Fej, fej laffariet li, li jinster u um il poplu E, zguru, jintal bulura u. Jintal bulura. Ekku, iwa. Ma nara jekkux le'. Right, no problem. <coughs> e, şey, um, ewa, le, ekku. Um, uh u naħseb illi ħanka ekonomikament, probabli jekk ikollna xi krizi jew nkunu darna mal-ħajt. Ma dan fi kriżi ta' issa l-Unjoni Europea, il fiscal restraints naqsu ħafna, ġifieri vera qegħdin e, f'sitwazzjoni ħafna iktar komda li nonfqu ħafna u niddejnu ħafna iktar flus minn qabel issa, imma f'każ jekk kolna problemi ekonomiċi serji, ħajkonna bil-forsi konna induru lejn min s-seraq il-pajis u nitolbu bulura dak li ġimisru. jisru. Għalix. Dik jow nħolok ħoloq li t nħolok oligarkija u t-ħoloq klasetanis li mandom ebda seta fis soċjetà Bixa emdaw kizzew x-possibiltajiet u kull li jħan uħdu għall-estrem. Imma t-ġadin ekku, ġifiri. Aħna aħna iġu jiġu soċjetà fejn il-politika u l-ekonomija tagħna tiġi dettata mid-donors tal partiti politiċi. Issa bħalissa Ma donors. xorta ħafna nies li mhumiex donors bħal e, in e ma inti għaddejjen tajjeb. Eventualment, meta ma tibqax għaddej tajjeb imma ħajkollok problema. Issa da il lejber qed jieħu riskju kbir politikament ukoll apparti li huwa ħażin, għax inti l-Labor qed jeħodlok ir-riskju isma' li għana nibqgħu l-affarijiet kif Sa Sakemm nibqgħu nerbħu l elezjonijiet Imminti e ma tistax tibqa terbaħ l-elezzjoni jibdak il-mod għax inti eventwalment għandek ir-riskju li jaqa' kollox, house of cards. Palma ġara mbuskat u muskat minn s saħħa kbira elettorali kollha tiegħu, dan ma setax jibqa' jekk gvern bil-ħmiġ kollu u bil-blaffarijiet kollha li ġew velati b'dak li kienet jiġri. Iġġifieri qed nagħmlu l-politika b'mod ħażin ħafna u b'mod irresponsabbli u anke b'mod reckless. X'kienu skontok il-qawwiet li ġielu lill-muskat? E, fl-axar iċedi? Le, muskat kifat fil-ktib tijaj u spiegħajt il-situazzjoni, muskat ċeda li stile fil-kontrol fil-partijt u fil-gvern. Iġġifiri muskat ma r-rezenjax għal illa l-lu kontrija fil-pajis aħjar n-rezenja. Għanzi, muskat rrit jgħamel ma smitting il-fgura biex tu-counter l-oppozizjoni <t�an> kolla <t�an> li <t�an> kienet kollu. Ejwa, anka ta' t hu jek joġbuk, għazza għafna. Għazza l-istess, kafe u il-majk U min, min, xan bro, da? Essa, muskat! Min waqfu l-muskat? Essa, muskat! Dak il-mass meeting, per eżempju, min waqfu l-muskat? Le, kien jem il-rebelli fil-partitu li l muskat kienu għet jipressawħ. Il-rebelli u ma dik il-lista li l-ewel. Eżat, Varis, valis, Fern, Cicluna, Herrera, Gio Mizzi u Clifton, eżat. Um, um, u daw il-muskat għal-lu, u inti joħaj kollok titla' jom kalla ħanitil u għahna, literalmentik għal ġifiri. U um, um, f'dak l-stadju muskat ħassu daru mal-ħajt, għalix għatma kienet li kellek sit-minnis high ranking ministers li kienu għatja' id-lu en blok daw palafazzjon il-ħajtil u kienet kon xiftit shiftit krippling għal partit għalix għedin fi krizi serja għallura bazikament muskat ma kienx kollu saħħa manda l-gvern fimt jek kienet tiġri l-ħagġa konna situazzjoni għar minn lejtis għaxin kollu gvern ineffettiv għafni in ineffettiv għallura muskat kien jaf mu kien seħiħu dak il-riskju li speċi jgħamelek għax kienet kun ġennata kbira fimt Issa, 2017, wake up your meeting's been moved an hour earlier we've got you covered in the desperate times in the challenging times in the good times and when you just wanna wind down we're everywhere whenever you need us the most ecaps together for the journey 2017 muscat Ok, go ahead and walk away. U kien jarbaħa xorta l-elezzjoni. Ta' anka kiku kienu jitilqu Star Wars. Eja, eja, eja. għal li għandu legat laborista. Għara, l-unika Star Wars li kienem fostom umma varistu fern. Għalix. Meta jistaw li għandhom standing psaħtu ħafna li huwa kważi għambiti bil-anka mill-parti. Fim, thank you, mussa jħorġu għahedhom, taġi firi, Emma anka li kie partiti partit ikun kontri għom, u joħorġu fil-partit għall-elezzjoni pa, xorta jitilaw bis-saxħa. Fimt, ġiviri. Għalix is sapporti saħħon, they very loyal and they have gained the reputation, etc. etc. Yeah, Emma muskat kellu numri gbaru. Muskat il-numri tijaw f-2017 kienu enormi ju. U ma kienx possibbli li tneħħih il poter f'2017 kienet pratika ħafna l-ħaġa. Ma kienx possibbli tneħħih mill-poter da f'2017. Daw ir ribelli li qed l wara l ħareġ il-ktieb kellimtom? Imma biġlijiet kellimthom. Għalfejx, x'imod ta' li ta' bejnietkom? personali u emozjonali u ġifiri, mux politiku, għalix jena naf li umanista prinċipi tajbin u ġifiri. Ija personali għalix l nħos li maqabżu xalija, ju maqabżu xbizzejt għalija u ġifiri. Eġir ma kallu xeħi xaqsa mal li jenti kxifto ma Le, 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 għaxxejn, le, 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 mandiġ. Eġir din din għavver tali ju ma jaċċettaw. U ma ovvjament. Għal-kem ma jammettu iċ, u ma jihdu għost li jen għax għallin għasjen sien rom li l-om. Mumma ma jisaw xamlu għek fissim għom fim, ta' xumma għadon parti mill-parti, edin fil-linja tal partit bla bla bla. Laburisti sal-mewt. U laburisti sal-mewt, fim, ġifiri, musajdu l-ek ekk, u ma' u ġifiri, ovvjament, ma' ovvjament, fern specialment, ħajħu għostu, jġi jesu għal dal-motu. Eħem. Alright. Mala. Nix ta' xta' jt, nibqa' naqraq fuq ir rebelli fuq... Fuq... Enti konstassini fuq minto finti? Eja, manna jħin, ta' man, jina ndiġurnata, meja Tajja, ma' formulajċa, sattil mistoqsija mela. Eħx, isu dakizmin ta' pressjoni. Għadni ma' seggħariet ma' Fidejk. ta' pressjoni ta' 2019 l-inkwiet ta' daw n-nies li kienu għet l-muskat li għandu bżon jitla. Eh. Kien kienet għazla morali, jew kienet wahda politika, strategika. Le, kienet għazla ovvja, u ġifiri ma kima ma s Ma miex l-fat li daħaj kisser partijt, jew li jien kum f ma nistax nkun ma xaħat li jirċieva l-Petrus. Ovvjament, ovvjament, muxek tal-li dawk inqabdu ibabsu fl-investigazzjoni stessu. Ġifiri, kienet ċara li l-OPM kien imdaħal. Kien imdaħal u fil-qrib ħafna ma jurgin fene Ġifiri kienet situazzjoni inaċċettabli serjament. Eħ, u dik dik nasab kullħat li għet niprofa nifemu li nisbħal fern, nisbħħal nisbħal varist, meta bdew jagħmlu l-pressjoni biex muskat jitlaq. Sawa, so, daw bdew jagħmlu għax bdew jibżaw li jekk jibqa fil-kmant tal-partit il-partit ha, ha, kisser? Ma ma kienx Jo Jew għax speċi li huma moralment obbligati li l-darraġa li f'uħlu. Ija kif nistaw kun iktar ċarġo, se f'muskat kriminalum, ma jistaxi kollok kriminal. Ija, l-azda ta' unkir, kienet ovja li da' kellu jitla' fim. ċifri, l-inċentif biex i kħetxux, xkien li ma kienu xkomdi li kollom kriminal bħala meċċej, kifetta' il-lu inti, jow li jekk ħajżomu kriminal bħala meċċej, mela ħajsir sfrieġu mel-partijt.

U anka rebelli, l-istess u għana kellna l-emozjoni t-tana ħerġi minn kullim kienu dakizmin. U rrabja t-tana, t-tana kienet kbira ħafna u għana. Kont t kellama da' rebelli f'dakizmin. Jamela, mela, zgur u kont aggressiv ħafna u ġifir ju tenkju. U ma kienu iktar esperienzati minni u setaw ikunu iktar paċenzjużi u kauti. Jien kont ħafna iktar aggressiv, ovvijament, u li li kiku Kont mor in barra letteralment u lilu li ġeveri, e, biex jitlaq minn prim-ministru. E, u kont njiħdu d ha, alla jien stess u ġeveri, in jien stess ki stajt. ġifiri maġraċek, ma ġeveri ma, jgħu ħakħet investigat muskat marri d għal nisperaw li jiva u Eh U il-pijja ta' taħdidiet, xkienu? Ġifiri, dakiz minn meta, kontu, kif kontu t-komana kama bil-WhatsApp, ċemplu, WhatsApp, e-mail, si ma konċ privi tal-affarit interni li t jiddiskutu bejnietom, u għaxina ma konċ. Ġek, ma meta kontu t-kellem daw il-rebelli, xkienu jadulek? Le, ovvjament li muskat t jitlaq bil-forzu. Ġifiri, there was no discussion about it. Il-diskussjoni il il kienek il kif il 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 Kifirri, ma' kien xem diskussjoni san' għamlu, kol nafu għamlu, dar di dar titlaq bil-fors, kif xajtla da, u sajġir wara. Kif xajtla, u se għamlu biex n u nirranġaw u kollox wara. Ġifri, għafu għak biskonet naħsbu għana. Ġili kellim til-fern fuq dak l-episodju, tiftakar meta meta għansajt fejkin, kienet jgħamil l-axar meeting għaw muskat, isu kienet jgħamil dal, isu l-Victory Tour, u ma mux Victory Tour, ma taf kif isu l-Farewell Tour. U kienu ma muskat. U kienem fuq palk minnom kienem fern muskat u Robert. E, Muskat, abdomen di għomitni għolli għom. Muxek, mxek, eżatt, eżatt, eżatt. dit fuq dak l-episodju ma Ja, e, ma ovvjament dik jo politika u ġifiri. Aħna, Muscat Muskat u politika mem s-saħtu Muskat, and, and he should not be underestimated laqqas Ġifiri ju monstru politiku perikoluzu u kapaċi Ġifiri, meta u jeddet li t-Times il-Herman Grek li u jistajk rriti mullura fil-politika, he means it. And I believe him. Għifiri, I don't underestimate him. U kapaxi għamila. Jekk muskat jġi fi trabbi legali serju, he will get back into politics to defend himself. L-istess kif Berlusconi u l-istess kif ħafna għafna politiċi uħrajn. Ġifiri, ija, possibilta u probabilta u li da vera jirġa jġi fil-politika, anke mhux mux fuq it-tiket tal-Part Laburista u. U għandu ħafna nis s għahu, jgħu xorta wahda.

Speċta jek un dak il-mexxej tal-parti tal-laborista ta' kizmini id-deċid il-madda ħax muskat u muskat id-deċid jiftaħ parti tal-rasu. Għajnħolok fenomenu, fenomenu ġdijt. Ejwa, wow Xejn jispera li ma jħagġax jitkol fil-politika da' ġifiri, ovvjament, u ma il-muskat statesman da' sektaj, Evan? Fis-sens ta' bnidem li jieġbed daqsek, l-attenzjoni, l-simpatija. ħanibdew mill fundamentali Muskat vera biddel il-ħajja ta' ħafna nisa l-aħjar. ħanibdew minn hekk. Minna għandek l-aspet it li kif fil-bidu muskat indirizza l-problema ta' xol prekarju f'Malta. U eżempju, anka eżempju ħafna anzjani. Li daw ħafna anzjani kienu jilu ma jaraw zida sostanzjali fil-pensjoni ta' snin. Kam kienet ma lax kem kienet eżad blament, imma taħt muskab daw jizdidu mod sostanzjali l-pensjonijiet. U di faxa kbira fi s li it was also struggling, ġifiri, ekonomikli. Ġifiri muskab. Ma għamlu lip l-qoddim da' kbir, ġifiri ta' muskab. Jek da' itik 100 euro, jek inti għetta' għala mit euro fi xar u da' mit 100 euro ktar xar, da' inti tak ħafna. Tajtu ta' xeħ mistax. Mena. Specialment jek jissena diħla ta' takmit mi johra da. l-abza l-ħafna nis kienet kbira. Għal-forsi min kellu ħajja da' għabel muskaġi ma' di differenza, ma' kienem ħafna nis raħwa differenza b'mod sostanzjali. U dawn nis sinċerament u ġenerament jħobbu xax impatta l-ħajja ta' xom ma' Dan huwa forma ta' emora l-familism. L-emwix laqqa xejn. Għalfej, mux mux jiena orrajt għallura xala bi billi da forsi għamel kafera pal ta' giornalista? It is a case of I'm okay, fuck you, Jake. Minke għalli għanzjan, naf li forsi t-romantizizza l-ideja tal-għanzjan, għax forna viktim hudu, biex ta' em vera, biex em ħafna fejt t-romantizizmu bl-għanzjan, partikolarment. Ibma,

u li qed jemmlu xi ħaġa tajba, jiġifieri l-Parti Laburista għandu responsabilità kbira. Imma l-Parti Laburista huwa responsabbli u, u dal-messaġġ mhux qed mhux qed il-Parti il Laburista mhux qed li sar xi ħaġa ħażina li defni u li l-Gvern ikkontribwixxa għal din il-ħaġa wkoll indirettament, għax daw ridu kompletament jeħilsu il responsabilità storika tagħhom miexek il-ħaġa, kullħat għandu storika responsabilta xieġor. Jena nħoss li ġarrejta u koll. Mal per laburista li tibda ġorra u koll, u nassawx kol. nibqaw n-denajel għal U xħamil il-muskat perikolus, n-ta seħat l-muskat. Issa, għaparti ħafna nis li marru għahjar taħt muskat mod ħazin u koll, li kienem ħafna nis li gawdew bil-korruzzjoni, bil-permessi, u dawn jħobbuħ il-muskat u koll, jissapportjawħ u koll ġifiri għandek dik il-faxċa ta' li t-sapporti għalli daw marru tajjeb miħaw minħabba t-taħwit li kien li jisir. Ġifiri, inti għataj dak li għamlu statement tajjeb u għalli s ħagġa li għamlu statement perikolus? U għu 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 minnu Imma, eh, ovvjament, jina mux jim, jimma nibżax minn muskat, ma jinka problema biex nġilet miħu da, u għax jina kon sinċerament eh, nissaport ma konx ħabib fil-qrib tijaw, imma politikament konna għamlu politika fl imkien u kon nissaport jaħu, u jena ma kienix faċ ġifiri biex bish... Namel dik il-qabza u l-da nsir nobodu u nijuhu dal-pozizjoni fil-konfronti u specialment me ta' t-is li mi għamil ta' farid tajbinu kol u li ju xallini namel ta' farid tajbinu kol u jimman diġ dubju kifu jħossu u probabli jħossu zob dak il bamen ġifirijina U probabli hu jgħid, zop, jien għal dak il-lib għamiltu nies għax għamiltu chairman tal konsil tal-tip. U wissat joqgħod jgħid dawn l-affarijiet fuq i jien dubju li jħossu hekk. Fimt, imma fimni da kif ridnu ħossu, jekk dar bniedem ħażin u fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri hu jrid jerfa' responsabilità tiegħu, naf li mussa ġifieri dik ir-realtà u ġifieri jinna li hija diffiċli kienet u da biex niġilet miegħu. Emozjonalment ġifiri diffiċ li ju. Għax u id-difkulta tembet mill fat li ju li inti kellek xuxew iet politiċi li moru poli li lemek tal mill konsil ta' ktib. Inti xew politiċi kienu għalmenu bdew li ta' meċa ħaġa fuq il-liġi ta' ċensura, un bat eventualment fuq il-liġi tal libel. E, tina, tina naqra ta' crash course zaħir l-attività la politika tiegħek eh, f'dan ir-rigward. Le, jien ma' muskat, għamilna e, l-liġi ta' ċensura li. Ma spiega waħda l-liġi ta' ċensura x'inhi. Le, qabel kellna ċertu liġijiet ta' ċensura fuq l letteratura, e, o le fu l e, o -letteratura u kellna eżempju l-liġi tal-pornografija li kienet tiġi applikata fuq l-arti u l-letteratura u koll. U daw konna neħħini jom, u kien parti mill-proġett ta' modernizzar ta' Joseph Muscat li biddel il-liġijiet u jimodernizza l-pajis. He, datot, i saħna il xie ilu daħalli, il Vera miluġi xie ġifiri, divorzju daħal f'Malta, fimt. Ġifiri għarra kem konna għadna l-ura. Jena kelli l-qasam ta' liġijiet ta' ċensura. U ħabba dik il-raġuni u koll sabu fija b-mod konvenjenti xaħat li seta juħuħsi il konsil Nazjonali tal-Ktib, għax kont l-industrija, tiġa, u kol kont naf li jgħamli l-gvern biex jtajja l-industrija u l-affarijiet imminenti li k'nem bżon nisiru, li l liġijiet ta' ċensura, dak iżmin, u ħdimna tajja fl-imkien iġifiri ma' muskat. Għax muskat kellu din ir-rieda ġenwina li jimmodernizza l-pajis, ġifiri, U il-liġi ta' ċensura, ġviri mela, il liġi ta' ċenzura kellek il-vilifikazzjoni ta' religjon, uċek. Kellem il-vilifikazzjoni ta' religjon? Il-ġeri li jien, per eżempju, ma' stax, għabel ma' stax nil-besta s-swaru uħraċ karnival nadura, xe arrestawni. Eħe, u ma' tistax t verifika religjon, il-sort ma' tistax t-il-besta assis, ta' dikx liġi uħra dik, minn imma ma' tistax t verifika religjon, ma' tistax eżempju t-uqqannek il Ket il-legali. Ket U kien jistataw jikkastegawk bil-ħabs? Mela bil-ħabs, u. Għina kelli ħabib li weħel ħabs sospiżim ma kienu. Fuq velifikazzjoni tal religjon. Enti ta' fu l nistan zemmin jissa? Eh, nasetnafam, meta jt.

li konna l-bisna kolla ta' assessin e, e, u patrijiet u konna ħana għamlu insejx kienet, konna ħana il l li xlaqni ma' kienx mejiet. Konna naqra makabri. U kena projections sekta dal-katedral u ek, etna raw il-meli ġi arrestat, kelli tfajla għal-tisma dak arrestaw il-sihbek, għax kellu il-projections tal-papa u inti fuq il-palk issa biex biex tiċċelebra funeral ta' li għas bissumejiet. Fiex ta' għasab paħjar So, mbatt sa' frattant ġew il-polizija. Backstage, rawni li best tipo ta' għasis, daw għet jajdu għawek xil-maddon maħwa. <laughs> <laughs> tipo, tipo, bro, xifej zobba batuni għaxift il-lejla. <laughs> so, mbatt li għan negozjaw maħħom, għadu li għet fuq il-palkek, għan t aħna za' twarajk. Eh, Uħana <laughs> il-funeral ma maġi ċelebrat għat. Kien da' xit met da' kien għal tiftaħ. Kien da' xit met mela, u nif, eja, kont. Kien u għafuħum, maġ, kien skada l-permess, insomma, tal-ħin. U għazax kien bada' jdo' għallu l-u kollox. U il-mora għal bil-pon for a change mal-bansa. Għajma, zmin sabie. Iso, e, dik da' kien il-verifikazzjoni tal religjon. Minna għu għakin ħafna l-meli, ikonna ħafna disgwiti fuq il-soċalizmu, l-meli, pero u għabnidem leader. Nasib forsi għasna fiek, għacċilt għajt mi għaw edha meli, uċċim buċċut kellem t Imma jidir li vera bnidem. Ert, erti, erti, xini għam. Li ma tistax. Ma tistax t t ċu ma staħi li t l Eżempju dik li għamel il-melle t-istat għamel għallum, zgur iġġifiri, mus-sjeri eżat, t għannik il-papa u u kollu, xu t-istat ġifiri, eħe, zeblaħ il religjon, eħe. U jgħam xaġa ridikola u koll li kina ta' għanna, kena dal li ma jgħamlu sensu, ovjament. o ma che non c'è ambiguità, ma c'è eh, la pornografia, l'hanno criminalizzata l produzione e distribuzione tal pornografia. Eh, è stati down a Barèges da completamente Italia. Yeah. Uh, Alright. And thank you. Hey, well actually, thank you. Is it Malta?

U li t-qas veri fuq il-WhatsApp u għek, mux xerja, mem xejm minn dan. Mem xerja, għazin, le, le, anka publikament online u għek, ġifiri, u u t istamela mela. parametri li speċta ma jpermettu l li t-tellaħom fuq il-Facebook, għax fuq il-Facebook għem t-fajl. Le, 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 ovvjament, eħe, ma tistax istax t-assa il-minorenni, ma tistax istax t revenge porn, eżempju, li eżempju jkollok il ritratti tijak ma t u t-għotted d permess eżempju, dawk u dawk l-affarijiet għan pieni u kolfu, ġifiri u kol. Un għandek pornografi u bestiality u extreme pornografi. Ġifiri il modell huwa għabħal ingilterra ġifiri kollox permess minn barra daw l estremitajiet Ma jek jinn xerja gang bang fuq il-profile ti għaj. Oh, all right, mux problema. Mux problema, minn kej il-li yeah. fuq il-friends list għandi

U fil-Frenz listijak, għal-modu f-għandek l-studenti u t-postja post pal-diki, għabbat. ħateħila, f-fim. Ġimma, il-kontestu koll li ġifiri, f-fim. Mela, inti biddilt, jow kont. Inti kont għet meċieħ dal-movement? Eja, eżatt. Għet meċieħ dal tal Eja, eżatt. Għet meċieħ movement li biddil. Il-liġi tal verifikazzjoni tal-religjon, tal-pornografija. Eja, eżatt. U o Oċċanitajiet fuq il-Presekt. o ġiviri. Relattiva u kol kienet, ma kienxem definizzjoni taħħa. Kienet relattiva, ħafna jistajkun kollox oċanitajiet. E, u kienet suġġettiva għal-pudur ta' L-pudur soċali u bla bla bla. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Daw pratikament, eh, kienem xi oħra fuq il-podcasting to ukoll. Pratikament il-liġi li għamilt. tinti ta' dal-podcast permissibli. Ejo, eżatt, eħe, eżatt, eħe. Grazzi. Le, jek najt per eżempju xizzop, għabel il-liġi ma kienx permettili najda. Ne, t toffend il-pudur. Għax t-offend il-pudur. T-offend il-pudur. Zob ta' pudur. ċari. Eħe, għambat kienem il-liġi tal-libelli. Illi kienem. Ma diġi għtwara, le, liġi tal-libelli. Liġi tal-libelli għtwara. Ġvinti, inti meta tħalt fil-partit laburista tħalt, għax kellek d-realizzation li jek trit d-biddel din il-liġi ta' ċensura, sej kollok ta' għamel Dak li jinti t tisu t kompromess dak. Għax jinti bdejt bil-grafiti. Eżatt, eżatt. mill-graffiti, tazħar Jgħabdejt bil-grafiti, mbazz bċċajt ma' l-Labor, u eħe, kienet mod konvenjenti ħafna biex n l-agenda ta' għana, ovjamentu. Eħgħek. Samma, dawadni jom l għal-podcast kol. Ja, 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 ma biex natu kontesta taħrida, ma jimportax. Illum il-YouTube dek demokratiku il għafna, il għafna, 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 la-fast forward, għafna, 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 il-bicċa. Imma, għafna, li, għax ta' t ċertu informazzjoni għanda kwalità ġdida, meta tismaħħa f'sekwenza ma', kuali... ma, ma, ma informazzjoni għara. Right. Ma' dak x'naħseb jien, anyway. U mbagħad għamilt il-liġi ta'. għamilt il-liġi jita... tal-libelli, eżatt, u tal-tal-media. U dik għamil b b'rispons ta' eh, il-liġi ħażin illi li kien ħareġ Owen. Għaliex kien ħareġ il-liġi tal-libelli u di bażikament l-unika tibdil li kien fija, kien li jineħi l possibil li kunem il-garnixi orders fuq il libell Għalix defni kienet esperjenzat eh, eh, li frizzar tal-assi taħħa minn Chris Cardona fuq l-istoria taħħa tal bordell mm -hmm. li għamlet li kitbet fuq u meta kien mar il bordell il-Germania u mm -hmm. eh, defni kienet, eh, kienet maqtula u l-gvern biex il-gvern ta' Muscat biex juri li Um, u ma kellux problema bil-libertà tal-espressjoni. Rrit jagħmel eżempju xow din il-liġi u għamel din il- imma waqt li għamel din il-ħaġa, għamel ħafna affarijiet li, Gifiri... li... -di distinzione... e, ma jagħmlu eżempju żied id-danni ċivili so, għall-libell eżempju. ġiferi Ma' għamel di distinzjoni, ma' lajek, sommarju, distinzjoni bej L-bel ġifiri u l-bel legal, kriminali. Eżat, qabel kellek l-bel kriminali u koll. Ġifiri, jak jenna ċaħġa kontrik, inti stajt t muran t-il-pulizija u tajt marka mill ċaġġa kontrija, plis tallawh l-orti. U l-pulizija knu jtallawh l-orti, tallija ċaġġa kontra ċaġġa kontra presunoħna. Dak Da dak oriġinarjament mardu xin Dak neħenjeħ fi draft ta' nambat. Aħna li konna minna u kol konna zammina il-kepping tal-damages tal-libel ċivili. U daw kienu 10.000 u zammini jom 10.000, xumma ridu jisidu għom 15.000 u għaktar. U dak suppost li għamlu riforma li t-tejjeb il-libertà tal-espressjoni. Eżatt, u kienu zidu danni civili. Kull ma neħsu, neħħew il-garniċi. U neħħew il-garniċi għorri kull ma għamlu, eżatt. U l-media register biex jizidu l-kontroll, eccetera, eccetera. Issa. Il-media register kienet parti minn din il-reforma. koll, eżatt, Kienet parti u koll minn din il-reforma. O ovvjament aħna neħħina daw l kollha, Ġirin kellek dak min taħdem ma' Owen? Eh, amma aħna li ġara kien dan. Aħna konna morna Owen u Peter Gregg li dak iż kien leġi. U għadni lu aħna rridu kom tagħmlu daw il bidlit U Owen qal le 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 le. Mussar għamlu għom, mbaħt kont ġilit ma' muskat, għatlu isma' ma' jistax ikun, tafġu this is unacceptable. U permess tal-intervenzjoni tijaw konna biddilni għom il-nijaħjar. U Muscat kien jaqbillu kol illi jisma minna, għax kienu għet jil u jamlu l-pressjoni l-organizzazzjoni ġurnalistiċi internazjonali. U dak iżmin ovvjament kien taħs gbir, għalix ovvjament indefni kienet ta' dak jemġit maqtula, kienem l-investigazzjoni li kienu kol għet ibabsu fija mill-OPM. Ġifri he had to show some face. Għifri, eventualment kien jaqbillu um, mod konvenjenti jaqbel maħna u jacċetta l-propositana. U bħahna konna għadna għoraj, prosit, mela, l-aċċettajt l-propositana, l l-propositana, u l acċetta l-propositana, um, it was a happy ending on that particular um, uh, bill. And it was a, a step forward, kien progressu passil il- d-ding kbir. Issa, bl-iskuża kol biex jirġaw jamlu xow u jajdu li jahna favur libertà tal-espressjoni. U jira ovvjament et nibżab dak li ħaj uħorġu ma xejn li dan il-gvern jaqbel mal libertà tal-espressjoni, anzi dan il-gvern et jamel armi muskat fuq ċertu aspetti għalix ħawver il-PBS. U il-PBS jekk qabel kienem xiftit element tal-libertà ta' espressjoni neħja kompletament. U um, u TVM sar propaganda machine ta' Roberta Bela. Entitajiet enti ta' jitoħrajn pal nazjonal tal tipu ukoll koll l-istess ġifiri. Jaħtru l biex meċu l-agenda tagħhom anka Lidja Bela issa waħda wahda tattendi għat-nedijiet tal-festivals kulturali fej qabel Michel Muscat ma kienx tiġi tattendi għat-nedijiet tal-festivals kulturali. Robert Abela jrit ovvjament juża l-entitajiet tal-gvern biex jestendi l-influenza tiħu. U dikir u ġifiri. Isma semmejt zewġ karatri importanti u jisemmew u t-neri u ma ktib tijak. Owen u Peter Grek. Nibdew bom. Minħabba li kellek tinteraġi ximijaw il-darraġel li dak iż kienet jorganizza l izbarazzar tal-monument ta' defni kuljum. Fisħa, inti dik il-ħagġa, kif kont interpreta? Le, jina kont kontra li għamela dik il-ħagġa, ovvjament, u n-interpreta tal-iju u ma' fizmin muskat għamlu sforzi kbar biex il-memoria ta' defni erdua minn kull rokna ta' soċjetà Ġifiri kienu attivament jaħdmu biex il-memoria ta' defni u xol ta' xajġi iġi sa' prest. U għawin, ġifiri faċilita banalita tal-ħazen, s-soltu jina t-namel xol, il-polisi tal-gvernu tal partit dikli li, ma' l xol, banalita tal-ħazen, s-soltu. U għada l-istessu, Għifiri, il-Partit Laburista ma jriċ dak il-reckoning storiku, ma jriċ jindirizza l-istoria tijaw. Ma l-interazzjoni tijak ma kif kienu? Dak izmin, dak izmin kienu għazinu jina ovvjament, għara jina ma uwin. Jina l-interazzjoni tijaj ma uwin spiċċad inar. Darba kellna laqa fuq il-Media Defamation Act ma varist. U kienem mowin. U l-għawin għatlu Għadlu da xiġifieri qed jagħmlu kumpaniji l-Panama u inti speċi qisu xejn hu xejn ma tgħid xejn var is għax ħaġa: ali alli mhux dritti jew dawn ma jagħmel xejn ħażin, bla bla bla, alli legalment ma jgħam xejn, qatlu għarret, qatt lu tkellimdix iżjaġbina għax. If him ni dan-nies għal xejn dan-nies ta' ħaġa mhux se tikkonvinxhom. Jiġifieri daw kom di jagħmlu l-ħażen għal u kom jirrazjonalizzaw il ħazen mod banali. Ma għal ma t-istax t jena meta għalli jew in meta jien saqsejtu għatlu isma u għabel mi t-defni ġifiri. Saqsejtu għatlu isma, għatlu da ma t-ħasibx inti speċi, għalli mux għat jamlu xejn ħazin, għax mux illegali, għatlu għoret, għatlu ma l-atkellimni xiz għax xejn u dan nis. Mo edin fil-politika għal prinċipi politiċi u biex jamlu l Dan nis l għal-jom kollu xejmu xejn u darba xaħġa miex illegali, tista tkun ħażina għax la darba miex illegali tista s-sir. Ma inċentif biex xaħat bħala għan bol niċi ikkompli jiddefendi aġir immorali tal-inqas. Għaxi kura ti defendu li l-għom kollu, il-lider għak il-lider għak tamel, għak inti għak tamel, għaxi inti ministru, tkun favored by your masters, Allura ħad ma pozizjoni, u kolħat jgħamil li jaqbillu in the short term, ma ovvjament, għalix il-konsekwenzi fit-tul fit un-baħt ftit un-baħt naħsbu fuqom, u l-konsekwenzi fit-tul jaslu kollu, ma um, eventualment. Għifiri, um, jien eżempju, um, etn esperienza, il-konsekwenzi ta' d-deċizjoni l -hatina. and uh, I can live with that. Issa Roberta Bela jieħu responsabilta politika ta' deċizjoni tijaw u naraw ġifiri u responsabilta storika ġifiri, issa kolħat jieħu responsabilta tijaw u. U fuq owing ktibt? Ija. U ma ktibt xaffariet li u ma. nafx, ma tanx tħaddit fuq preġi ta' uwin. Tritt tħol wahda fuqa? Owen u għattib ta' politiku illi beda pafna prinċipis biħu u idealistiċi. U eventualment meta kellu l-poter. il ta' fu inti ġifiri? Ej li na' fu. Kemmilek ta' fu. du kelli xi 16 sena. Ġifiri li na' fu 16 sena u iktar. U fl-imambiti ta' Politiku. Eħle eh, ma fil-kontesta graffiti, per eżempju, ma kun fil-graffiti. Le, eh, ma kienx ma fil grafiti ma un kien avokat ma l u ġifiri, aħna konna nattendu attivitajiet politiċi u konna kienem proximiti u ġifiri ma ħafna laburisti u kien mizzajtuni minn utelajn ġifiri, ġifiri l-lon konna fu mela mela. U jalla forsi kienx u kol xi avukat tagħna meta karmenu subbunniċi kien l-avukat tagħna meta konna l protesti grafiti graffiti kol fimt. Aċu kien assistent ta' Karmenu meta um, kien avukat ukoll beda hekk kien. Um, uh, um, Ow no, tip ta' politiku li u traġedja ġifiri, għax mux biss u diġrat ma' ħafna laburisti illi daw they had very mundane lives. And they lived a very mundane, typical village life. With good ideals, good uh, family background, etc. But it was very mundane meta daħlu fil-poter dan nis u beda jkollom id-driver jieġi għal-jom, jimurru Brussels, tiġi l mużina għal-jom, fimt. Dew jesperjenza ħajja u affarijiet, illi qabel ma knux jesperjenza u għatma jesperjenza ċertu attenzjoni li qabel ma knux eżempju. Eżempju l-esperjenza li titħol f-restaurant and your something. f -so maltija, fimt fej qabel daw ħatma kien jati kasom, xini, u daw sikru f'dal poter, ħafna minnom, mux għawin bis, ħafna minnom, ġifiri jien għandih bieb illi xħin tela Laber fil-gvern daw f'daqqa wahda daħlu mal-mazuni, xraw sports car, kellom xol tajib mal-gvern, sabu xol tajib mal-gvern, ġifiri jek qabel jgħalaw 1500 f xar jisset jgħalaw 3000 fil-xar, daħlu ma' klab, ta' wazuni, xaw sports car, filmt. E, U e, mux da' hemm ħafna minnhom. Laqwa żmien. U tasb li konsegwenza tal fat li kellhom adolescenza mhux daqshekk keċi tagħti. Eżatt. U mhux hekk biss so, Meta inti eżempju tkun deprived ta' ħafna affarijiet, eżempju attenzjoni. Attenzjoni minn mis-soċjetà, minn min nisa. Possibilitajiet li tagħmel il-business ġodda, connections ġodda, Daw inti, u ma kellek daw il-possibiltajiet, inti t-tentazzjoni tijak u kunu għibar. Ġifiri jek self-restraint, mandek self-control, ħataħx u kollox. U daw ekk għamlu, daw ma kellon self-control, filmt. Ġifiri daw fil-li ġew minn dik id-dinja mandejn u ma kienu esperienza u xejn. Fil-li f'daqqa wahda meta daw kellon kejk u d, -d għax, they didn't have self-control and self-restraint. U da għalek spiċċan għabba ġobordel il germania jikum medja u liħor jitlaq il-mara jimur madik u jimur ma oħra u drakta. Ta' budel ta' ġemaj u ma' mux mux il-sess, il droga il-korruzzjoni, kollu sar dal-kontest, fimt? Kemmu ma' u da' daw temi fil-nis li għandhom il-poter l-lum? Għadhom, emmu ġifiri. Le ma' daw il-temi ta' sess, droga di taħajja ta' ħajja trasgressiva. Kemmi popolari. Le, popolari ħafna uktar kter minn naħzbuħ ġifiri. Specialment fis situazzjoni ta' u fejn inti il-politika u għesawx il-leder, u l-politika maħt saċkun soċi leder għazin ħafna l-politika u għesawx leder jgħalar ħaġa possibli li għanna l-politika jesawx il-leder. Għalix, għandeg daw il-riski Għifiri fil-politika preferibilment jitlu nis li dej already made it. u preferibilment ma jitlux ma jizistux karrier politicians, preferibilment. Issa l-problema jgħi li minn għandu karriera u minn jgħamil suċess fil-ħajja mus jitlu fil-politika, għax xipurta, fimt. Sakem wara, stipo. Sakem ma fern u jena lekin hobbu l-fern, fimt. Għax ma fern li da jgħamil suċess fil-karriera tijow u jgħajt mandiċ fil-politika, sa' u xaġtaġit fil-politika. Fimt, dak huwa politiku deħali naħseb jena. Għal ta' xaħat li għadu jibda, mandu esperjenza fil-ħajja u jirdu sir politiku. Minti jek mandek esperjenza fil-ħajja, kif ti pretendi li ħat kellem fuq il-biznis u kif ħanibnu l-ekonomija jek inti għatma mil-ċejn fħajtek, fimt? Ġeveri, mandek x-leġittimita. Għinti li parti mill-affariet li u il-problema li għedin fija bħalissa, Immaturità quasi. U kol, leħe, ovvjament. Mux, eġvili, inti tajt li kiene, mela, sissa puntajna li nis li kienu kriminali u kellom tendenzi delinquenti u kienu għaj u kienu korrotti. Un bat kellek nis madwarom, un fiexa jorbitaw li l-om, jorbitaw li l-nukleju, kienem nis li kienu et juhu għos għet bi xej, u jihdu għos baffariet, li suppostu għu għos bi jom, meta jgħollok 16 sena, ħriċti ċentru, u t bismit l-ekt fajla u mort, u għawdejt maħħa min ħabba li u ma kienu nieqsa minn dak ix-xorta ta' attenzjoni u mbagħad la darba qishom sikru fuqha. Eżatt. Setgħu jiġu manipulati biex jgħidu biex jibbanalizzaw il ħazen kif qed tgħid Eżatt, eżempju waħda mir-raġunijiet li Silvio Valletta użaw hu lilu. Da eżempju, eżempju Silvio Valletta użaw l-OPM, il Silvio Valletta użaw biex jibabsu ma l-investigazzjoni ta' Defni, u ikollom dat tip ta' kontrol nefari u fuq l-investigazzjoni. Issa l-inċentiv ta' Silvija Valletta kien li esperienza affarijiet li qabel fħajtu ma kienx possibbli esperienzu għomu. Silvija Valletta qabel ma tela l fil-Gvern għatma kellu l-esperienza, għatma kellu l-possibilta li si ferma jurgin fene ku labu futbol mi da', l istess Rozjan Kotajjar. Rozjan Kotajjar kiku ma kienx ministru, għatma kien jikolla il-possibilta il fħajjita Lidi di kolla relazzjoni ma jurgin fenek, għal flus u jkolla support minn dat ta nis. iġġiferi ħafna ħafna nis użaw il-lejber fil-gvern biex biex jestendu l-kontatti taħħom, jestendu ġifiri l-ġid taħħom, e, kollu għabbu Sudan, ovvjament, Issa da ma li eżempju għu mbonniċi korrot laqqas. Imma. Eżat, le, eżat, eżat, eżat. Imma meta Joseph Muscat il mbonniċi għallu isma l-Brian Tonna t kontrat il-Ministeru tijak għu mbonniċi ma għallux li għallu i għu. Ġifiri, jemmek li ċaċi il tal-ħazenu. Ġifiri, kiku jena Muscat kien jgħajd li jek, jen kon nżabba puk, Fimt? U jena kien jkolli ħafna request, eżempju, minn kien jkolli eżempju. Ħafna CVs, Ja li xina tal ta' dak il-ministru ta' għalli biex kellem li l problem bej, customer care. Għallu li jinti marka mill-leri, għallu li għandi dis-CV, plis, r-ranġa, jinkin kollu. Jgħu kalla għandi dal-proġett, jgħu għarra t ranġa lux, eżempju, jinkin kollu. Jien ovvjament, le, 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 u oh, ovjament, jgħu daħfna mi Għax bat, mux jgħu, un, bad, mushik, un varist, u varist, għax ta' iġkemmu l-libax, d le, u d u dana, Jifiri u u kif kien jinnegozja. U kif kien jinnegozja, kif kien Darba bis, darba bis varist kien għall-ispeċi ċedijilu, darba kien hemm xieħ u kien għamel xie servizz għal konsillu u dak kien home jew xaħġa u tani invoice u għaklu trittin vet number, għallim għandix vet

U ta' jisbiċi. li. Ma' baris li memħat fil-ranks tal-Partit Nazjonalista jow tal-AD. enaħdu l partit Nazjonalista, għax jisak id-daw kuma l-għadu l-għadu politiku. Li jisma l istorja ta' darraġel anzjan, homridin, li mandu li l-Vet Department għasja fej, bil-kamja fja invoice voice, probabli da' bat il-komin voice ta' xiċuċata xiex Ta' li ma' jgħajt. 300 euro. Ta' 300 euro li taħseb li memħat fil partit nazjonalista li għajt u jaffakit menna di l-ulda s-sanaraw. U d-den għegħen miħi namma l-problema taħseb li għajt li għajt li għajt li għajt li għajt li għajt li l li li għajt li partit tal fil-gvern, fil-sens li għetajt li dan il-raġel ġi faċilitat għax il-parti tal-ħaddi fil-gvern. Tas li ħad fil-partit nazjonalista li kien jasal juhu l-istess deċizjoni l-ħavarist. Li ta' ikonem imma il-proklifita' jahafnik balli s mill-partit laburista u di tiġi u mill-esperienza tan-nis u t jek n nis inti kontin edha il tilpa, jifimni, anka l-medicina, e jew anka l-medicina, jek għandegżon medicina, u mustin edha tiġi jekk eżempju ta' t-nazjonalisti, għafna medicini kienu kunu għadu s-sok, ma' kunu xevejli, bil-li kollok t U l-partit laburista jessaf da' waħda għandek il-medicini kollab xejn. Da, tin edha u għal. ma Tin u tin edha, ovvjament. Le, tista' diġa għabbożata u koll, ovvjament. Tin edha b'mod leġitu. Mħafna b'bus, le, mħafna ġifiri jina għalek għand il-problema mal-partit laburista li di ġi ta' u għad kompleti ġi u fil-fat. Fuq skala gbir, ħafna ġifiri, mux fuq skala zaħirat najdu. Isma, kif kona għedin fuq il tal-liġi tal-libell, inta d-dejb libel Inti jena għandek bel bħalissa minn Rozjen Kutajja. Ma jżon t teddida tal-bel għabel maħareċ il-ktib. Ejja, l-għawel teddida tal-Bel kienet minn Emanuel Mallija. Li ġara jinkon hrix l-NFT. U hrix tu e Um, Ma, ej, spiega NFT e-book. All right, jena konna fil-li ovjament jem ħafna domanda l-dak li kon sanajt fil-ktib, għalix kullħat t kun jaf sanajt, għaxin kont ġej minn ċinaqa minn ġewa, u kullħat t kun jaf fil-sigriti, jekk għandix sigriti, kullħat rriti kun jistenna li najdom. U jena, ħriċt eh, il-ktib xar qabel ma printjat mitbuħ. Ħriġtu online bħala NFT bi prezz dak iż kien 0.1 iter li kien xi 30 euro. Um, u għamilt hekk um, biex um, min kien jivvalu tal-informazzjoni tiegħi iktar minn 15 euro għal ktib. Kellu il-possibilità li xie qabel. U kollu esklusività l-informazzjoni qabel joħreċ il-ktib. U kienem numru limitat ta' kod bali konsultant. U kienem mija u għamilt mija. Ezzat. U biħejt xie ħaxra minnom. Issa. U jħed mil-kopji li biħejt kien l-Emmanuel Malija. Aċda jena semmejtu fil-press release. U meta semmejtu fil-press release, bat li jitra. Apposta semmejtu fil-press release biex

Per es liħat dal-erru da li għal-inti, ta' bnidem li tafdaw l-affarijiet li għamiltar reċerka u s-satet kellem dwar, għanħi um, s-klib dwar, għet s jisek repozitorju ta' ektar informazzjoni għet jġu ektar t-nisaj. Għet jġu, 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 jġu. Li tajja puħ, ġifiri li koll li l-informazzjoni, li koll li l-informazzjoni jena. U ħafna nis jafdawni u koll, għaxġina ma nekxifom xis-sorsi, ovjamentu. Ġifiri ħafna nis jafdawni, ġifiri jafu li peres li jend nidem u għek, ġifiri jafdawni u koll f'dak plaspetna, aspetna seppienu, jajdu li mus-sajk xifna da. Tħosok bnidem inti? Jini, jija, jina nħosni b'dinem saħti ħafna. Ija, u kif tajtek speċi. ċi għamlek saħtek. saħti? L-indipendenza u naħseb tal-ħsib, l-indipendenza tal-ħsib u l-indipendenza tal-azzjoni u kollu. Ġifiri jek dik l-indipendenza, inti dajja fuq t-dependi minn xattijħor biex taħseb u biex taġiċxjum. Ġifiri jien għandi degree ta' independence u libertà minn dak l-aspett. Ġifiri saħati għaj emmeda li fil-libertà ti għaj, ġifiri saħati għaj naħseb jien edha. Iwi, u għapalissa li għandi ħafna libertà, għandi ħafna saħħa naħseb. Positive Vibrations nimmex jgħam il-ħabib tijaj ġampol il-nafju zmin il-ġampol esperienza unika fil-dinja ta' t-tetuż, kualitajja għolja l-indafa u l-inġena hija immakulata u ġampol jgħafju u courses kursis fil tetwing Positive Vibrations ġampol inserri l-ek Kif għedin fuq t tal-libelli, enkomplu spieċna, dal kapitlu Roziem medditekx l-ħatam l-ek libell, għamlet l-ek Mela, le, roziem edditni l milli l Le, Rozien. Rozien naħseb. Le, l-Rozien edditni l-ħata mill-liber. Rozien ħadet ritrat fuq il-bank, insomma, l-barakka ta' fuq. U għamlet poza serja ta' xaħat li su irit jinġabar. U għalt li jek ma' il-post li ktiet fuq Facebook, ħata mill libel. U jiena wara li jedditni b'libel li publikajt staħħa. Ah, mux ċesta, ħadċesta ċesta jorgen fuqa. ċesta e jorgen fuqa, ma da jen U li bell eventualment tam Issa, ħan itilaw l-orti u naraw l-orti ġifiri. Għattifem, ġifiri dik l-istoria. U ehm. xin l-istrategija tija kal-orti? Le, jena ġifiri ħanżom uh, ma argumenti ġifiri, jena ħan għamil il-kastijaj, n-prezent l-evidenza tijaj u Dan u għakas li per eżempju xaħat bħal jorgen jista jieġi jiexet. Ija, nista, eħe, zaħat, nista ntella l-jorgen jiexet, jien u eħe, nista ntella l-minerit jiexet, eħe, zaħat, eħe, ibo. Ibo, nista. mill fil bidu Efimni, issa t-tikxifni naqawek, imma minu intelligenti, rozjem ma naħsibx li intelligenti bizzejed biex taħseb zewċ mossil qoddim, imma minu intelligenti naħseb tinduna sa' iġriju. Li di ħat ħafna fħafna nkwieti gbaru għax jissa għal-affarijiet jistaw iġu għan revil diktaru. Għax da għala ħadet rigal ta' 50.000 euro minn għandu. i ma' mettiċ li ħadet ta' Rigal minn għandu. Disa jedirli. Jo, disa, Uj, warnajt, right, ok. U fuq uh, dawk il ħamsen sinis, kif konna pa' jedirli. Dawk il-ħam normali, meta jenti tiġi pressat fuq dawk l-affarijiet, Satajtu, tu ġifiri. Em, em limitu sa' kem jenti tista' tibqa tibbulxit, ja u ġifiri jena ħani ipressa dak il-limitu. Ġifiri. U minn dawk il-ħam sinis, fxkin, xieħam xi 50000 ta senserija ta senserija fuq proprjetà l-imdina li kien sa jista kastal di uf shipunt ma nafx min kien sa jista vera stupida li ija evidenti ħafna li di ħaslet il-flus minn ċaħat li kienet it-toppoġġja politikament u ija evidenti di ħadet il-flus minn għandu id-defendiet u l-parlament kella relazzjoni intima id-defenditu barra minn Malta, id-defenditu f'konferenzi stampa, ġifiri da il-flus u regali, whatever li kienet it-terċivi minn kienu għet jinfluenzawa fl-opinjoni tiegħu taħħa. U dik, no surprise at all, is a criminal offense u jiena għadni surprise. Kif jista jkun li rozjen jikolla il-liberta Li tiftaħ li bel fu l-allegazzjoni t-tijaj minn flog di edha tiġi iġimħarka l korti fu l, l affarijiet li għamletu, fu l-tahwit li għawdit iġifiri. Ġifiri kollox il-kontra jgħad fi s-soċieta għana l benefit jow li għafa bħal-issa għedin il benefit of the doubt. Jishtuqlu l-benefit of the doubt. As jina ċerta, ma rriċ nkun ja li jider li jafkollu, xta' taf li vera ma nafx. Ma nafx, emm. Għaxem zewġ u jizu. U ma nafx namel il ġudizzju ta' fu, unaj il k'il-verita Ovvjament jina dizappuntat li għadu ħat matel orti imma għadni intiħil intiħ il-benefiċi tad dubju. Nishtiq ġifiri nara progress tangibli Kem ta' għandu jkun twil il-terminu tal-beneficju ta' dubju? Naħseb. Naħseb jesnin bizzejet u. U il-u kum naħseb il sentejn Il-vri najdu għalik jek s-sano ħra ma' jkun tressaħat. Naħseb il-li timbidel u. għax. Għax, he's not delivering u. Ovjaw, ġifiri di mentalità oħra li għanna fil-gvern. Titħol f-pozizjoni eżekuttiva, you don't deliver u tibqa' mal kolla. kollha. if you don't deliver on your job, you have to leave. u. ma ta' mill sens illi żomm executives u managers illi they're not delivering. Jekk inti m'intix qed tipproduċi, m'intix qed toffri valur, you have to leave. It's simple as that. Inti li li fil-servizz civili, Taħseb li għandna an inflated civil service? Ija li, għala, ovvjament jena nemmen li ħafna mill-burokrazija, mill-amministrazzjoni s tiġi automated. Ġifiri jena mandi dubju li sost li millin terz tal-workforce memx għal-fej, ma'n bżonna, ġifiri. Ġifiri l-workforce tal-gvern t-sadon os bajeterd millin inqas ġifiri. U jiena għat fuq proċessi leġittimi. Ġifiri, jekk intiġi biex naqqas il-krema u l-frott, naqqas iktar minn one third, Krema l-frott u mad. U ma il-napotizmu, l-bazuzli u da' kolla, ġifiri. Fil-istimatijak, kem taħseb li xinu l-percentaċ tal-servis ċifiri li huwa frott u krema? 20%. 20%. Ija. E, u kemm ikbira l-workforce ta' oh, tal-istat bħal-issa. E, u għal bar employer. employer he, blamment manafş, e, u employer, u ma nafx, eżat. U għal-xismu, jidr minn 2013 l-għawek kibru 25 daw kien-numri. Eħe, eżat, jista' jkunija. No, u inti tajt li għanna inflation ta' 20% u kikuvera nukun no u effiċenti. E, Mill-inqas terz ta tal-workforce e, tista' titla. Imma bato u wek għan iġu naħseb f'dilema soċjalista xħaj spiċa f'dilema Ovjament, Ovvjament, ovvjament, ġifiri, ġuna muxet najd lek, le, ovvjament, jena tnetkallem fuq fatti u realtajiet, muxet najd lek għaj namluwek, jena tnajd lek jek għaj namluwek li jutaj, jek namluwek, il-proċessu tkun graduali, jom. Ġifiri, jenti l ħaġa li tritt tamel, ma ddaħħħġni zġodda, dik l-għalħħħġa. Ġifiri, jenti tamel moratorium fuq kull post amministrativa da moratorium fuq kull cool post amministrativ. And it has to be respected with no exceptions at all. U tibda minn Un Umbagħad you begin phasing out slowly, u uh, ġifieri. Um, Ovvjament minu minu u kontrat by political nepotism u favor dak jista' jitlaq like mal-ewwel mbagħad. Um, uh. Ġifieri dak mandekx bżonn phasing out. Dak tista' tagħmlu mal-ewwel, għax dak muġġust, dak jista' kollokan anke investigazzjoni kriminali fuqhom um, dawk l-affarijiet. U t prova t dak il-mod l-affarijiet imma eħe eh, fejn għandek eh, tista' You Automate Government eh, Bureaucracy għandek mill-inqas terz minna ġifiri. Issa da' fil fl-interess taħħom, ovvijament, jgħamlu għek, xumma rridu jħadmu ktar nis, rridu jdaħlu ktar nis, biex il gvern kollu ktar appoċ politiku, eccetera, eccetera. Ġifiri, xaħġa bħal di jħadmu inċentivat politikament li għamela. U u da' raħan da' ma taħsibx li huwa li perpetual ta' jmur il-femilizm li jiena jkolli il-gvern li tiniġob li mhuwiex kongruenti mal-ħiliet tiegħi. U kawza ta' da e, jiena qed naqla paga li ma jistoqlix li qed aħallas għaliha il-poplu. U din l-unika il daj, biex il-gvern li dan il huwa biex meta niġu għal-voti ikun e jista' eh, jibqa' baħ demokratikament u b'konsegwenza kun jista' jibqa' jibbanalizza l Ma taħsibx li fil-qieħ ma mhux qed li hija esklusivament il-problema, però ma taħsibx li li l-familism huwa parti kbira mill-problema. li lija l-emor il-familism mhuwiex. li lija l-emor il-familism huwa bbażat fuq na' prinċipju razzisti għaxu Jeremy Boysevan jeskludi, għas soċetajt mediterrani. Għara, insa il-kuntess mediterrani. Le, iċaġa morali, iċaġa morali u ħażina li t-raġuna għek, mux id-najt li jatajba. Jien ġas id-najt li mi moral il-feminizm. Jien id-najt li jaxaġa oħra. U għad it-tolleranza li jinti, eħe, tista t mis-sistema u Ma jmur il-feminizm kif jispeż, kif jispeż, kif il-na najdu, bro, kem il-na najdu? Jmur il-għara, jmur il definizzjoni jmur il-feminizm, jmur il ta' jmur il-feminizm, jmur I will get ahead at the expense of others without giving consideration to my environment. Isn't that exactly what I just described? Għax in-nies. It's exactly what I'm saying, bro? I get Iena, I get a promotion at work that, that I do not merit. And in so doing, I continue to give my support to a political structure that banalizes evil. That is exactly what you've just described. We're saying the same thing. Inti sempliciment, naħseb, ja kritikat jaj lejk u forsi nistaw nid-debattuwa. L-jem maffariet li daħlu f-moħħok, li dawn ma retorika e, nazjonalista jew li xat għallek li jisma dik dak dak u għakunċet elitista. E, imma fil-verita u għafat is issa muxet, muxet n għal fat li kunem elitisti li jabbużaw minn din il-teorija biex e, izomu il-poter taħħom, pero nasib nistaw naqblu li għaw

Iva, u... O... Ija, situazzjoni amorali u koll vera li għandek ħafna nis li ma jaraw xejn ħażin fija u għanke jek xi ħaġa għal-jom ma tamniġ differenza għax li huwa li għal mal-familja taħħom bis morru l-qoddim. Imma eventualment jasal il-punt fejn inti għed t-esperienza eh, anka l-ħazin tijak stess. Eżempju, U f'ċertu għaffarijiet wasalna, u naslu, u għalek jena miex għalbi maqtuwa u pozittif u għattimis ħafna l-kemmi nix pozittif u għattimis fuq Roberta Bela u nix uli u li jitlaq kemmistajkun minn lider tal partitu prim-ministru għalli għan kajin forsi naġenri rikonċilja ma l-parti laburista. Titma t-rikonċiljax ma Roberta Bela? Le, ovvjament le, le. Mem lebda. Le, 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 le. Universe. Situazzjoni, ċirkostanza. Situazzjoni, ċirkostanza. ċirkostanza. There's no going back. Ġifiri. Bridges burnt. Issa kolħat juhu responsabilta politika tiegħu. Ġifiri, issa. eħe, em, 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 dak l-element, emma, eżempju, ħanġi bi eżempju prada, eżempju fi zibel. Abel, kulħat jarmi barra, għax dikija li ktar kom dal-it għamel, tarmi barra, Imma eventualment waslet il realizzazzjoni b'xi mod anka ieħor, anke jekk waslet by force. Ġifieri waslet by force ma waslitx by enlightenment. Ġifieri waslet għax bat il-Gvern Nazzjonalista. Beda jwaħħal multi kbar. Imma eventualment was dit titkoll l-idea li isma mhux tajjeb tal mibarra barra għax inkella fil-ħmiġ. U nies bdew jindunaw illi mhux tajjeb tal-mi barra għax ħan iċfu fil-ħmiġ aħna u issa di, ok, waslet by force, għax il-gvern nazjonalista għal, isma, issa mult ikbar, u kienem il-kampanja ta' ximmim, u ek, insomma, dak izmin, imma wasalna eventualment, iġifiri e il-nis. Ma jridux jagħmlu affarijiet. Ma wadli sul nazjonalisti kellhom jieħdu deċiżjoni jieb, sa kellu kellhom jieħdu Iva vera. biex ibidlu l rotta ma kinitx ma kienetx kif tajt int, spiex ta' kien level, livell mhux kien hemm ta' enforcement. Eżatt, kien level enforcement un a' vertical power kien hemm. Li inti temmen bih bilha. To certain extent hija eħe. F'ċertu kondizzjonijiet eħe vertical power hija għal kem batejna konsekwenzi konsegwenzi tija u għax muskat kellu ħafna vertical power u anka Roberta Bela u jmexxi l-partit by vertical power. Kiko Roberta Bela ma x by vertical power jina kon nissupravivi fil-partitu. Ma peress li l il-partit issa sar għamen taħt id-diktat Roberta Bela. Mandi spazju jien fil-partit fejn nista nkun attiv. Fimt għax u l ispazju kollha tal partitu speċi jirit e l-kontroll ta' kull aspett, u kontroll ta' kollox, fimt, ġifiri għara qabel taħt muskat. Orrajt right, kod fil-periferija, imma xorta kod fil-periferija, kod li xol fil-librerija, u u fil-arkivi. Okay, fil e u kienem ħafna fil-periferija? Ejja, mela ma kienxem. U daw sar minnom? Kienem manka nismin ġewa li kienu soċjalisti sew u -um domxu -um u keċi -um Robert, ġifiri mux nis fil-periferija biz kien emme, kien emman kan nismin minn ġewa u ġifiri fil partit li spiċċaw kellom abbandin xieb u kol. Ma mu voċifri u vokali pali daw n-nis laqqas. Imma emmu ġifiri. Imma ġdijt minn tela Roberta Bela, aħna ġejna demoralizzati, u ġifiri ħafna, u ġifiri demoralizzazzjoni li ħassejna meta tela u meċċej, kienet Tipo aħna konna da kem riġna mill krisi ta' 2019, issa ħaj konna nitqanna u b'daż zopp u koll. Mela, kif għedin fuq il-tema tal vertical power, tlaqna fuq mentof. Jo, għabel ma' naqdu fuq mentof tam l-na bieċaħu b'su għala. All right, nistaw, all right, thank you. Thank you, Lila. All right. Sani u l-posta lażla tijaj biex nirrelassa nirrefleti un-sifti t-lil n Sanja joffru massaggi, yoga, meditazzjoni, irtiri, sensory deprivation tanks u anka ice baths. Malta.com. Inta ċrasu <laughs> fil-lum l-istess ħajġri. l Mela, il-parti fil-Oswar mġjuba li segwaċi taħna mil-Browns Pharmacies. Browns Pharmacies joffru servizzi vari fil-fatta il-wejza Mark u xinu soħar me jagħmlu din ħajbdow jgħamlu dil il-fidvit li huma naċi il ġima fej ħanitfaw biex ta' saħħetna fil-qħuċċa tal l-prioritàj ta' għana uħan id fil-mkieċ li għadarbit fil-ġima bil-nutriċni u n-għala għuċċi kuni rizulta għat warat naċċi ġima u koll għandhom il-filosofija ta' prevention is better than cure Mark ġvijek, għad lejb Malta, ta' disa għandhom, jċek jawlek lipid profile, il-body mass index, l jamluħ bxej, u pressjoni naħseb. Il-pressjoni jamluħ bxej u kol, ġri, u għandhom ħafna minn. Min dan it min li għandhom corporate social responsibility itos b'saħħtu ħafna, tajt magħhom, tkellem ħafna magħhom u għandhom ħafna xewqit żbieħ għas-soċjetà. Mela, l ewwel mistoqsija fil-qosor. Mil-ktib inti puntajt li il-fat li KMB kien l-ewel prim-ministru mal għej, għasħu għafalli. Ejja. Di għiex għaxa marufa? Le, mi għiex marufa, għaxħin, għaxħu jaħbi ħafna u għadu jahbi għafna u. Mbaħe u għej. U kien għiex għaxħa biex tajt li inti għej, specialment f'dak iż-żmien fejn u fil-lejber dik il-kultura maċista l-working class, għulħat fimni. Dak għandi, għandi ktib tajja bħafna. Isti għan, nistan ġibu tal-ktib? Ija, għan. ta' għaxin seċis bħu għal l-ġibu, ta' ddl r u DDL-R-BON pratikament jispiega kif ija diffiċli għal- kif jispjega kif għalih kien qed diffiċli jikber pala bnidem gay f'ambjent working class. U jgħal l-istess karmenu kellu l-istess problema u dak f'ambjent maċista ħafna u maskili ħafna hu diffiċli li ħafna toħroġ bħala gay f'dak tip ta' ambjent U taf kif kien jipprattika l-omosessualità tiegħu kien jgħamela fil-mohbi ma kien jisu fil ta' Fil-mohbi u kien jisu sitri ta' bird. ħafna. Ħafna, ħafna. U kif eventualment ħarġet? Le ma ħarġet, għat ma ħarġet, rishtajin, li xaġa li kontu tajdu bej kienu jinaħdu speċta fil-kurudu li l-aktar okkulta t-tall. Jafu, mux jimbisna fil-ġifiri, jem uħrajn li jafu, imma kienet saħaxu għan kaħu sessu kien jissopressa ħafna ġifiri,

kif intu għasim ma bil-Malti, nibżawis u li din lingwa għed t-intilef u ħasra kbira. Le, lingwa Maltija mux t-intilef, imma lingwa Malti trid t-adatta u t-izviluppa mażminijietu. Ġifiri, ma fija xeħazin li għahna nimportaw vokabularju barrani. Di mux problema tal-Malti bis, ġifiri il-vokabularju barrani. Pal smartphone, eżempju. Orajt, right, um, diffiċli t fafna lingwi oħrajn, ġifiri le, l-Malti mu tad ta' d-dida ta' maqasċin, għansi, naħseb li l-Malti eh, s to stej. Eh, anka l-fat li l-Malti il l-u għaw għal-dasnin ma kellna letteratura s-sepp u li għanna l-letteratura u kollu x-għanna l-medja u għetni konservaw l-Malti b'dal-mot, ġifiri le, ma' narax dik il-problema. Ma t-dera ma' ma' importax. Right. Mela, e, Anton jistaxi si, minn fejn għanda tibda l-edukazzjoni u d-disciplina biex nitalmu u nimxu l-qoddim fuq dak li ġara dawn l laħħar snin. M-soluzzjoni jowle. le. ma sensi ġifiri. Ġifiri, jek jek l jek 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 Meta jek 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 tal-edukazzjoni u d-disciplina, bħala jek li jistaw nimxu l-qoddim, li nitfarfru minn da, minn ditgerbi bal-ħadna. Kif nistaw, kif nistaw nużaw? Ta' ta' zaħira ħafna u ġifiri, ta' ta' zaħira ħafna, na' nitalmu kif taħdem il-soċieta, kif ninteraġiċu fuq il-politika u ġifiri, eħe, ta' ta' zaħira ħafna u għahna konna namlu social studies fil-primarja u kollu. Ġifiri dawn affarijiet li namlu għamt minn dun kunu ħafna. Ma minn kelli konna namlu social studies meta konna zaħir ħafna, mux li sarfet fxie biex situazzjoni li li. Sinjal li għanna problemi u fis sistema edukattiva mela u. Xemżon li li Ma nafx, jena minix, ma setturi fil-settur, ġifiri jena minix edukaturi, ġifiri ma nafx jistaj sir biex jitfall. Ma naħseb jena progressu xie progress se tisir, u xi progress se tisir zgur għax għaw iktar kritiċi minn qabel, issa jekk hux davut għall-internet biss, jew hux davut għall-sistema edukattiva sir raħjar ma nafx. Imma ma' minix edukatur ma nafx is-soluzzjonijiet għal dawn l-affarijiet. Probabbli taħli tagħna tnejn għax inti anke l-edukaturi fuq l-internet qegħdin. Zguru li eħe l-edukazzjoni formali l-lum għat tiġi iktar replaced mill-edukazzjoni informali, dik zgur dik ġifiri. Għax l-lum inti mandek bżon istituzzjoni biex t-tallem xaġa, s fuq l-internet u t-tallema, u jek t-dedika ħin jek t-tallema. Inti ħat ġiħi Republika. Eja, jħat ġiħi Republika. Ftħossok fuq l-affari. Eħe, nħosni gburi u kienħatni u kolli kontħatta u kolli ġifiri ċertu umilta jgħajt marka. Ija, issa bil-kontra u ovvjament, m messax ma raqbilx ma direzzjoni li ħa il-Partit laborista issa ovvjament niġi ostraċizzat u ġifiri dik il ironija Fl-istess mill-li taħt Republika kien ħada u kol. Għalek Alex għalek kien rifjuta. Rifjuta u rifjuta għax marit juhu assolutament xejm il-klassi politika. Eżat, teħe, iwa. Fri sa jkun li għalek velaġera, kien naqra ktar imnebbaħ minnek, dak izmin? Jista jkun, iju, Kif kontu eċtu il-fat li, biexa, jton kontu għad konħbib, jton kontu għad. Ma ma għalek zdejem għajna ħbib, ta' ġifiri Alex zdovja min ma kienx għabel mi politikament, imma ma Alex zdejem, zdejem, zdejem għajna ħbib, iju għad għatma ġilidna fuq politika u għek għalla volja ma naqblu, u fuq għafna f-farijiet. Alex, Alex kien ġili waqqan jannej koli li għax Alex ġili kien Alex ġili ħa nazjonali tal-ktib u speċi ma iġi xu jgħajt ma iġi għax fosh kollha kolla fin ma konni rispettaħu ta' deċizjoni tijaw xorta konni nibqaħu bipu ma konni nħidu xejn personali b'daqsik. U tara ironijek li fil-li kontetħuġi ħir-Republika u fil-li listat, għal minnum njiet imeċ li l-istat, għal issa warbek? Sommi, jgħovja li għam l-ironija, spieċt. għam l-ironija. Għam mel-mind l-ironija fil-veri Le, ċna mel-mind l-ironija, ċeferi... Et namel ħafna u ġifiri minn flok spiċċajt fir relevanza kif xtaq u huma ġifiri ħriġ ktib u sar bestseller u rejt ġifiri x'naf nagħmel u ħanibqa' nagħmlu dak ta' xogħol issa ġifiri u sa' blog u ktib Il-ktib sa' xi mill agenda U daxxogħol ħanibqa' namlu ġifiri u inħoss sodisfazzjon personali kbir għaliex Nivvendika ruħi ġifiri minn dak li għamluli. U hija xi tajba, jiena nemmen li r-rabja tista' tbiddilha f'affari pożittivi. Ġifieri jekk ir rabja tiegħi jinproduċi kodba u kitbiet ta' kontenut ta' valur, ġifieri minn rabja tiegħi qed joħroġ ħaġa tajba. O. Ma' mistoqsija li mis, li għanzi mistoqsija jena. E ti' diskrifejt il-Partit Laburista bħala il-Knisja tal-lum il-ġurnata. Ezzat. Iva, il-Partit Laburista tal-lum tantu għab saħtu li jisul Knisja kif kienet fil-1960 su. Għifiri u iktar istituzzjoni bsaħketa fil soċjetà u jinfluenza l-maġġoranza tal-aspetti tal-ħajja tal-Maltinu. Kif? xinu ma l-elementi li jgħamlu l-partit laburista u l-influenza ti u daqsek u bikweta fil soċjetà Li offri insurance policy għal-minu batut, insurance policy fis sens li inti li għandek il-partit tijak fil-gvern li ħajjajnek jek jintat kun fit-trabil. Um, kif? Kwalunkwa Bil... mod kif inti jista' jkollok bżonn, il Bil-pjaċiri qed. Bil-pjaċiri hu kemm jista' jkunu kemm affarijiet li forsi vera ħaqek jew affarijiet abbużivi u li ma ħaqek. Ġifieri li l-Partit Laburista għandu iktar proklifità biex jagħmel il-pjaċiri? Ovvjament hu. U apparti minn hekk il-Partit Laburista huwa entità soċjali u organika wkoll. L-għandu il-soċjetà Laburista hija litteralment soċjetà fis-soċjetà Maltija. U jinkod għal parti minna u għal għammon u ġifiri u koll. U l-laburisti jasbu bħala soċieta' u koll, mux biz bħala partit politiku. Mistoqsija forse na' kattiva, maġet nifmuħi. Meta tajdu l-laburisti sal mewt Il-mewt ta' defni tot? Tot fi sensi li l-lejaltati għaj mussa tibqa' jekk jiġri dawn l-affarijiet kif il-lejalta ti għaj ma muxet għal ma xo ġifiri. Mm. U musta nifvota lejber għall-elezzjoni. Sakem jen Roberta Bela musta nifvota lejber u zguri ġifiri. U jekk jen Roberta Bela ma il-politika il, il tibqa l-istess? ċorta ma nifvotax lejber u. Ġifiri minnji ġi għara Roberta Bela, Rriti bidel u jgħakollu vizjoni ġdida għal-pajis u għal-partitu. Mela, e, Giancarlo Torpiano. sa' sa' e, uh, ma' diħna sepp simili, ħanaq ra' un jek taru li na' Il-ktip e, il-ġdijt jajt, e, being a member of the <laughs> Labour... Sorry, scudani. So ah, Ġakarotu għal-pjano jistaxi, il-fil-ktib il-ġdijt jgħajt, being a member of the Labour Party is not just being a member of the political parties, also social insurance, the community. Jgħajt yeah, u koll, the Labour Party is the main go-to entity, għad-dijadna kif-respondenja. Il-problema għal-torpiano, forsi, għawak nistaw nelaboraw fuwa, il-problema għalija għajt i li meta jkollok entita li mix l-istat taħti dan it-tip ta' servizzi u fl-istess jina għanda poter fuq l-istat, għax edaw koll fil-gvern ikun kważi bil-fors li toħloq tip ta' mafja. Le, mux bil-fors, għana bil-fors. Nasipu li li l-mafja an anti-state għara għamil ġustizja għamil mistoqsija ta' torpiano għamil naqra għawina u naqra l-mistoqsija sija sta' jkun li għet kilu mela il-ktip il-ktip il being a member of the Labour party is not just being a member of a political party it is your social insurance policy the community jajt u the Labour party is the main go to u dal-tip the labor party is the main go to entity for social and financial problems. It provides the same social shelter and insurance policy to common people as the church. Jista jespandi fuq għadi il-problema li għaj li meta kollok kente tal mux l-istat ta' dan it tip ta' serviz li fl-istess jien għandha l-poter fuq l-istat għax edaw kol fil-gvern tkun kważi bil-fors et toħlo mafja. Issa, jiena mill-aspet marxist ma nara xiex, jien mill-aspet marxist nara li l-klassi tal-ħaddim għattihu over l-istat u tuża l-istat għall-interessi taħħa, għal-kontrast meta l-istat jtintuża l-interessi taħtiħor. Ġifiri jiena nara minn perspettiva differenti. Jiena l-problema li għandi li din l-autorità l, l partit Laburista ma jabbużax kif jtjamal palissa. Ġifiri jiena em, naqbelu kolma ma Vertical Power, imma. Em, em, Ma naqbilx illi ovvjament u ma naċċettax li din dan il-poter kollu jiġi abbużat. Issa ovvjament inti n nissi iktar ikunu edukati, iktar ħajon il-vertical power. Gradualment, fimt? Imma il- din il-kultura tal-pjaċiri. Ma nasum li ma taqbilx maħħa. Le, ovvjament li ma naqbilx maħħaw. Jina naqbel li inti għandek problema, eżempju, u da, eżempju, ma tistax tin edha l-istara xandek ximar darari, u da ħad ma jistaj sip kaptu tijak, t-mur għant l ta' distretti għak ta' ma jina problema xma s-sax l-istara, tista' kellem il-fern please u ta' t-ranġali, u da, eċempju l-fern jgħad u sma Chris, għandi di, miskina, u ma fimtu da' jibbat il-customer kerti, jgħu fern jgħad u provaw għadu għaldi. Fimt, Ġifiri daw għaffariet, leġittimi ħafna daw. Fimt li. U forsi il sistema biex biex til-għal daw. Fimt u laqqas jgħakas li taqbis il-Q jowek ġifiri, laqqas ek ġifiri u ma leġittimi. Li daw il-sistema tfallijom. U li il-sistema għanda bżon jgħamil kompromess. Eżat, issa, inti għandek l-option li jgħak fallitek il-sistema. Mur għand il mp ta' distretti isma jien il-sistema fallitni. Tista' please, bat għandek il-customer care, u l-customer care għalek jgħat suppost, fim, il-customer care mux jgħat biex jgħamil pjaċiri, u inti tisma għabbizni fil-kju, għax eżempju, rritin Sefer, jow, fim, għandi <coughs> permess, għadġilu li naqa, emmek kambat fejjis il-labbus, All right, imma ħe, xaħġa ta' inti kollok il-customer ta' ministeru u jajdu l-ekis, għax inti u koll għandek bżonni balances fuq il-sistema fl-ħam l-ħar u fuq l-unika ċek balances li għandek fuq il-sistema ija il-politikant ukoll. koll. Imma jekk il-politikant un-bat t mis-sistema, mbatt bat għallura il-sistema li trit

E, joħlu, meta xaħti kollu jirrikorri għall-MP, jina sepp l-entitali għandat kun, mandiġ kun MP, għandat kun xiexorta ta' customer care kważi a politika. Li muremek, jinti t emek għal-fejx, jinti meta t l, l, l u l-MP għamillek dan il-pjaċir, anka jek l-pjaċir u għannoku, toħlu relazzjoni ta' dipendenza. Mela jina dan it-tali għamil li pjaċir, għaxin pjaċir, għan għarax fl-axar mill-axar li ma kienx da bil-blautoreta politika tijaw jien ma konx nasal, u minn emmek jiena bat nsir tista tinħolo relazzjoni fej jien nħosni obligat liħ, u nibdew l-istess situazzjoni fej kollok ma tbaċ t-razzjonalizza il-mod kif għet interagġi sistema politika. Le, naqbel miħak ġifiri li preferibilment s-sistema tanti tajba illi jaffiċenti għal kullħat u inti mem bżon t-rekorri għall-MPT għak biex ikollu bżon xaħġa. Imma u naqbel li anka customer care għandu jkun e politicized u għanda reforma biex il-customer cares u e politicized u koll. Imma Xorta anemmen nemmen li hija tajba li għandek il politikanta ta' resort, għax il-politikan fl-aħna l-aħħar fl-aħna l-aħħar huwa li ħares l interess tan-nies. U jekk is-sistema qed fallin n-nies, irid il-politikant li jintervjeni, All right. imma eħe, il-problema il li ħna bużajnija għad s sistema Ma' għu li ta' għanna proklivita għal-nepotizmu, għal-l-opposta opacita, l-opposta trasparenza. Ma' taħsibx li forsi għanzi għandu jkunem regola fej konstituent ma jistax jitkellem għal li bil-fors inti jem sistemi li huma ma kwasi mux ħana l-ek ma kwasi customer care pal meta ċempel il-Google inti ma ċempel l amazonis ma t il xil tkellem t protokoll ta' kif imti timla formula ta' dik il-telefonat etc. biex tasal ħallijek 1. inti ma t-iġiġi Skont lil min taf, imma tiġi vvantaġġat skont il-gravità tas-sitwazzjoni tiegħek. Mela għandi għandek marda kifra, għandek bżonn il-mediċina, qed tmut jew qed tessofri, għal xejn maħt. U-sistema ma' tirekx il-mediċina, żempju. U tissem: this is code red, we are having someone suffering. So dik it taqbes il-ku, by vertu bħal meta tmur l-emerġenza, li għalhekk jagħmlu hekk it-trijax. Minflok, jiġri, jiena naħseb li. Aħna minħabba li diġa aħna kollha kuġini u aħwa u dakja fil-dak u dak għandu negozju mal-ieħor, kważi kważi l-kostitwenti naħseb għas għas għandhom jikellmuhom l-lempis, jifri, iktar ma nbeduhom, anke din l-istess problema li għandna il-pulizija. L-Italja li għamlu inti għakun karabinjere li twilli tu trabbejt Torino, għatmur taħdem sqallija għalfej, ħalli ma jkunx din il-prossimità kollha naħseb li toħlo għan dan il xismu ta' dipendenza li jatnajdu tu anka fil-bniedem li jieħu il-pjaċir li fil-fat mux pjaċir fil-kast li jattajt jent iktar naħ bħala dritt kwaħzi jġifiri fih isek kattar dil-problema ta' self-esteem. Għax inti tajt mela jiena minna jir mammur servili li ċaħat unaj l-usma unorevoli jinvera muġuħ ta' t-istatjeni kważi. Għalajli, jiena naqbel miħaq perfettament, ma jiena lekkum bat nemmen li l-burokrats importanti u li Stanislav Zuma l-importanti, għalix il-politiċi ridikunu Stanislav ukoll. Iġġifiri jiena naqbel li kem jistajkun il-sistema jgħal-goritmajst u jgħal-ġettiva u naqbel perfettament. U jien naqbel li għandu ikunem reduction kbira fil-ammont ta' fil-gvern u kollu xieġi automated u kollu xieġi algoritmized, eccetera, eccetera. Imma, xorta wahda għandek bżon il-dak illi jista' jkun il-last resort jek is-sistema taħdimx u dak huwa għal politiku dejjem. Ġifir il-politiku aħna ma nifhmux bir-responsabilta kbira forsi li għandu l-politiku ta' għaliex Il-politiku xoħlu huwa li eħ, eh, jagħmel il-liġijiet u jikteb il lġijiet kif, taħde, kif taħdem kif ħataħdem is-sistema. Imma jekk is-sistema mhux taħdem, il-politiku jrid intervjeni u dan għaliex il-politiċi jgħidulek aħna ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Jifieri dak meta jgħidulek aħna ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu qed jgħidulek iżma jien niġi għala bi bżobbi u jiġri li jiġri. Ma jinteressanix jiena xtaħmel is-sistema, Meta inti suppost responsabli pala politiku tar -politik li tara l-sistema taħdem sew. Jekk is-sistema mhux qed taħdem sew. Trid intervjeni l-politiku għalhekk kemmi għalhekk Issa l-problema li l ħafna interventi għamilniehom għall-abbuż u biex nagħmlu l-pjaċiri. Mhux għax kien hemm ħafna ikun hemm ta' ħafna każijiet ġenwini, ġifri meta kont segretarju tal-Kumitat tal-Isla. Jena, anka jinstess kienu jiġu għandi, għax isma, dil-medicina, żempju ma' ma' sa' ġenziba, jow isma, għalix e jena, jgħat wedġajt, misċol, u speċi ħarġuni bil-li ma' nistax naħdem, u l-beneficju għadna għazbis bdejt nirċivi, eżempju, għalix id departiment ta' ħadu xizbal, eżempju, fimt, u da' miski muxet irċevi l-beneficju u muxet jahdem għax weġġa fuq il-xol, eccetera, eccetera. Ġifir, idri kollu kazijiet ġenwini ħafna men, li daw għalla ħaris ma' jkunx il-politiku li intervjeni, għax da' ta' politiku fil-ħajja fuq xaħġa zaħira ħafna ta' seda' da' ġenament vera' affarizzar, kem ġassa eżempju, u jimmisplejsja e eżempju, fimt. U da il-customer care, 'ċempel isma inti dak ta' u da' ija għabżit li li me, ikunu vera farid żarda għafna minnom. Fimt, imma xie jem l-interventa. L-effett u l-impatt u għagbir fuq il-ħajja ta' il persuna Ġifir tajjeb li inti għandek għadċessa l-lempi, u inti l-lempi tajdlu isma jiena u għek ma' u s-sistema u għek fallitni. Tista' please, Ġifri, dejjem tajb li kollok dak il-last resort. L-importanti li dik ma tiġi abbużata mbat, kif qed jġri bħalissa. E u taħseb li forsi il-minħabba li metan ti tamel pjeċir li l u... Li by the way, jissa jkun ma jkunx u kolla, xinti jaffallitek il-sistema u inti speċi għandek problema medika, eżempju, jow mux għattirċi fi beneficju u ħakek beneficju. Ġifiri mi biex pjaċir dak laqqas u U għaxa, eżat, u forse inti ma tkun jena bwet minn nomi vera disba' diffiċ li n-negozja sistema, n-interef minn għallan del-Mara, minn għallan del għax l vera. Nisba diffiċ laħfna ġifiri, jnistani fem li kiku ġuħan mandux daw la farijiet, ma sepp ħafna problemi minn daw ta' jennaf ma daħħġ dik il-formula, sma t-tifla ta' fli għada, għana l-reġistrajt għadin si jmuħat iż-zewġin, biex nistani maġna li jinqalaw daw la farijiet kiku. Pero biex morlura l-għura għal pjeċiri l li il-partit laburista għandu għuktar proklivita li għati il u ma t pjeċiri u ma pjeċiri li għuħet ma jistħoqlux. Ta' sepp li dik minn l li l-partit ta' zzajr u għandu għandu inċentif impliċtu fieħ li zom iż-żajr-żajr minħabba li żajr u il-voter base tiegħu, jiġifieri li

Intom minnajr il-partit, ħajkolkom problema kbira, anka per eżempju muskat kellu ħafna din narrativa tal-underdog, ma la dajt jarbaħ elf. U aħna l-underdogs, għax u liħna spi importanti li għajlek li aħna l-underdogs, għax il-partit, l-underdog jemxie kelpi embarra enormi li se jiklu, kħiġifiri għal-moħħoka, u aħna tinsiex li aħna zzar, il-partit tazzar, ninaqdu fl-mkina, nasib torbot naqamal tal-ewel, għax fil-verita, xej şey ma għad grupp ta' iktar minn għadu. Allora, d-għem, anka kieċ kembri, wahda mill-axar, mux wahda mill-axar, l-axar post li kiteb kienet, Yeah, li jazisti establishment f'dan il-pajis u establishment gbira li ma jaxmilx li tifel laburist ikun suċestu u laburist u kol kbira. gbira biex li, li kienet jagħmel mek kienet jinċita dan is sentiment a -a -a antik, tradizjonali, steeped deeply in the legacy of socialism tu Um, galvanize, galvanize support, so ovvjament kulħat jaf kemmi ċuċeska dill-istqarri, għax jek kemm li l-establishment gawda minnu kien rrenju renju ta' kieċ kemmi. Ibżaw minn dak l-establishment li jiena kabbart bosh minn <laughs> darba, that that, bro. That. Ma ma nafx taqbilx li spiex ta' jekk ma joqogħdu x'attenti s-soċjalisti jistgħu jaqgħu priża għal dal-insib kollu. Ija le, u waqgħu ħafna minnhom, jien għandi jien għandi ħbieb li kienu ħbib sew tiegħi qabel u kielhom bib tiegħi 16 sena u iktar. Illum qasik elmuni eżempju. Ġiviri, Għax, għazilt li ma ma l laqda fuq kollu, ġifiri jena, Eżattu. Għax, trasċendi. Muxekku, ġifiri jena, ġifiri da' kon gbar, għal snin għal, ma jena malli ħatta kontra l-linja uffiċjali tal-partit u l-partit speċi. Fi 2019 għetna jdu? Eh, minn du minn du tela bela, ktar un bat. Minn ti se ma tela bela, konġa kont għamilt l intervista jena. Eħe, ma' bela, kienem ħafna bħali fil-lejber u koll. Meta tela Robert Bela mbaħt l-spirtu ta' ħafna ribelli bħali ġi demoralizzat u tista immagina uħrajn kem ġew demoralizzati iktar minni u li u man as spoken minni. U daw ovvjament eventualment spiċċaw għazbissi kelmu, l-lum il-ġurnata u. Mistoqsija, Naqra iktar divertenti d-darba. Mela, kju kellek ta' zel tlieta mennis mill-istoria ta' Malta biex toħroġ maħħom għal-lejla ziblata l-ilmin ta' u. E vera, l-ostros ra. Jasaqsilna l-patrun Matthew. All right, le, bla dubju noħroġ Battista Zoppardo, let niktab il-biografija tiegħu. Għan Battista Zoppardo l-ammeral? Eżat, mux l-ammeral, għatma kien ammeral, kien kolonel, imma u kien il-fundatur tal-Navy tal-Argentina. qabel, peress il-ma kellom xejn, kellu t-titlu ta' ammiral, għax dal kien għamel kien literalment kien hemm vapuri tal-merkanzija u romhom biċċi tal-gwerra. Dik kienet l-ewwel lejvi tal argentina u dabba toħ jiġilet il-flotta Spanjola kien ġenna ta' kbira ġifieri. Ovjament tilef, iġifieri, spiċċa xa snin il-ħabs. mo' kellu storja rojka. U kellu storja rojka għaliex u telaq minn Malta żgħir ta' żgħira ta' 16 sena kien tulon jistudja l-baħar. che lei clicca a scuola presso Giuse da Barbar. Ehm on buspicciacorser, ma eh, un battle, on buspicci agile della rivoluzione francese o tal which cittadinanza dance francese. Um, fu nata in egira. Ma francesi, gif, i rivoluzionari. La rivoluzione. Donc no, ma rivoluzionari. Um, che non era ehm. sparparati. I no? rivoluzionari e yeah, ja me la mole, ken republican, ken theater republican, gif su ken zar, che in Francia, or bad of the ads, he joined the revolutionaries. Am lo, ehm u laħqoħ, għamluħ e, l-utenent, għamluħ e, l-utenent, e, umbaħt spicċa l-Argentina, spicċa l-Argentina kombinazzjoni imma, għalixu kien e, jikkacċa il vapuri Ingliżi ma' siħbu. E, kien id-deputy, awkred deputy ta' Mordel, mordel kien u mill-iktar kursara legendari franċizi ta' għizmin. Em, da kienu għatawlu deħ, eh, waqt darba meta kienet jiprofa jattakafa pur-Inglis, u kienet jiprofa jitlaw, u kienu mat, bil mazza għatawlu deħ barra l-da. Mazz għu mannara? Bil-mannara. Bil Bil-mannara għatawlu deħ barra u kellu hok, u kien infami, insomma, mal l esperienza u insomma, ġifirieħe kien eh, korsar vera tipiku minn dawli tara fil-films, da, u kien... Eh, ta' suċċess kbir kien jaqbad ħafna vapuri da. U għad soppardu kien id deputy tiegħu. Da' eventualment spiċċaw l-Argentina u meta kienu l-Argentina invadew l-Ingliżi. U damor mordej li kien jobodhom l-Ingliżi b'ħafna passjoni peress li kienu għatawlu deħ barra. Kien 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 speċi, kien kien ġojnja mar-regolari mar e, fl-Argentina dak iż-żmien biex jiġġildu kontra l-Ingliżi. U għad soppardu kien, kien miegħu. O dad ma kellhomx uffiċjali biżżejjed, u pers li kienu ħud mill unika uffiċjali ta' esperjenza kbira, mordej loz zoppardo. Em, sparaw fil-fama u fl-eroizmu. Mordej um, li spiċċaj mut, għad-soppardu jibqaħaj e, u jispara ġifiri fil-rispet u l-fama fil-militar emmek u jgħamil karriera u ġifiri. Ġifiri jgħek, kiku kelli noħrax ma malti biex namel ziblata, noħrax miħu, għax kiku raġel li għad ħafna u minn jaf kemandu xijajt ġifiri. Eh, pero għandek zewċ zauč...

Inbita wa, oh, yeah. Inbita'wa, nistgħu ni. fliskun bat. Um, mela, did he, Mela Robert, at jisistaqsi. Did he consider himself to be a rent seeker at all in Labour government before the Panama Papers were disclosed? Ija, mela, um, um, Robert Abela wa peti rent seeker, oh, uh, Robert Abela għamil karriera. Yeah what jis lek, lilek. Et jajlek, did he consider himself inti? to be an NC kerat Eh, jien, jako xe NC In Labour government before the Panama Papers were disclosed Eh, fimtu għati saqsini għal Roberta Bela jien Le għalik Għati saqsini għalija Eh, le, jien għat maħat sejt nir seeker u Ux jien għat mil gvern ma kienx xaqni Kull kul maħat mil gvern il-paga U jiena x-xol tijaj kien dovut għal kapiċ u l tajiet tijaj u koll. Jiena għal din il-ħagġa nir-respondi b'dal-mod. Għax din hija nġusta u l-istir ħafna mill-kritiċi tiegħi u hemm naqa l-ansit fiha din l-akkuża wkoll. Jiena fuq din l-akkuża rajt li kieku jiena kont il-kap tal ktib u qatt ma lissint kelma politika waħda. Jiena kont l- Kollox, bazzikament Kollox, Ma konx kun Stanislav. Eżat, ma ma konx kun Stanislav. Ma peres li ħassajt id-dovel nitkellem fej kienet jisir il-ħazin. Tkellim, tu dik il-raġuni niħu flek kemm il-left għax il-left jarani pala traditur issa u kemm il-right li għax il-right jgħaj li inti għandeg dak il-passat. Nivri pala issa jgħat wahdi ju. Kif nil-ħajta? Ja, għan saqsik, ma t-tkellim fuq għafna fuq għal minnuma. Għandi ħafna ħbib And ħafna ħbiepo ġifiri um, um, ma nħossnix wahdi f'dak il-sensu. E eh, u għandi kolli nil-taqaw fuq Facebook, ġifiri, għanna um, grupp jismu insomma jgħu ma ma eħe le għandi insomma ġifiri jgħu għandi u l-ħbib tijaj jissaport jgħu li ġifiri ħafna u ma nħossnix ġifiri laqqa Ġifri minn li ta' talħam minn il lamin xorta għande komunità ta' Il-ħosni wahdi politikament, ġifri, jorfni politikament jiva. Ma ħosni xwahdi ma' emozjonalment, ġifri, għandi ħafna support u minn uħobni Politikament jiva, jiet orfni u palissa. Kif in il-ħajet orfni? Ovvjament, il-ħajet tijaj mux xaħġa sabiħa u għaxila nħobbin kumparti mill-Partit Laburista u ma' palissa nħosni Marija tistaqsi, prova fakru fl-email li kellu jċekja fuq minn kien se jgħamel Chief of Staff Joseph. Eħ, orraj, sinċerament nsejt, imma kienem żewġ kandidati, kienem James Piscopo u Ihor, imma li Ihor nsejt jismu, għax ma tanċu marruf. Eħ, ma kont semmejt il-na e-mail fl-ewel. Ija, le, għax għax fl kienu semmu għomna daw t-nej. Da li meħat għarri u li? Ija, le, nistawun fitxuħ, imma nismajna għandi ħafna e-mails, għandi ħafna hard drives u għek, u koll, daqsik. Fax, l laqqa Imma nistan saqsi li dak kienem t-nejn, u għed minnom kien ġejz u kienem miħor. Imma liħor ma niftakar xismu, għalix ma kienx maruf liħor. Mbatt n'durud, mux il-lejla ta' ġifiri. Kenu jgħajdu Jonathan Cardona, ma Jonathan Kardona ma kienx, ma kienx ġifiri muxu, ma kienx Jonathan Cardona. E, għabel ma nasupposa għanna biex sa' fil verità Nishtiqna għamil t-swija zaħira, meta bdejna fuq dik l-istoria ta' Meli, meta restaw l-Meli, għax kien jgħet jxandara u jgħet jgħet ta ta' soma li fil-fkaw il-reġjon, batlu l-merjat l-smat l-ħana semmejni kim portek, samuk bismek għalli tal-ostja, għalli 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 ġabni li l-istoria li bdejt najt jena li bet saċerdot u daw l-immaġni mumiex ma kienux żewx stejer separati u kien prepara l-immaġni biex jen fuq il-palk. Eġi <laughs> fħabba Isma, il-mistoqsiet diffis li għagħu għakien in Mela, eee... Mbide, bide, bide... Bro, jinda da' sekk għandi, għalik għal-eke l-lejt, għal-il-lum, il lejla Nispera l-ħattu għost, tas kelkom ġibda biex t saw. Ija, <laughs> e, blota, e, kienet e, kienet esperienza kien biex naslu mm -hmm. kienet avventura għalija u għalwejz li vera biex ta' biex ta' daw l-affaretija għadu l-grupp iktar.

font minn fej jista joħroġ naqra mux fil-ħajja, ġivri nistan n minn xie xaddej jinti bħalissa minnħabba li jinti temmen li fċertu valuri ta' deċenza. Minnaħat tijaj, nir-ingrazzijak ta' ta' għamel. Grazzi, u grazzi ta' xollijak u koll li u ta' valuri il-podcast, si sijaj proste. Msaħma bro, għajed jien. Għanka jien għajed, għajed ma' s-sakra. Għanni għafnajt. Mela, ma' għabel ma' għafnajt, importanti għafnax minn għajed lajn unet għadan dannis, ma' konċ nasalaw zgur. Infakar il-patruni ta' għana li id-numri dajem ikomplu li għibru, ma' konċ nasal sawek fejjet, ma' staxna l-konfejjet. Minn għajed la' poċ ta' grazie immensament. Grazzi u koll l-sponsors ta' din it-taħdita li kienu eh, il positive Vibrations, eh, Browns Pharmacies, E-Cabs, ovvijan Derek Meets mil-bidu, eh, il-Kutriko, Metis Collection kifu koll il bibtana ta' tefittat tefittazza li ħafna poċ eh, logistiku Rratat mal-informatika, bil-overajiet. Grazzi, mela u koll. Kikun għamel għal accounter tal-klim koll li għadna daw l-axħar 12 l jkunu ma nafx, numru sostanziali. Tishtiq ta' għamel, tishtiq ta' la' inti? Jena, s-saradihla, għan uħroċ ktib ġdijt s-saradihla. Fuq lezz, għan diversi kodba, mux bis għajbissu koll. Emma ktib ġifiri. Għaxet naħden fuq diversi kodba. Imma s-saradijela ħan fi fizz minn il-Festival tal-Ktib u tema politika u koll, imma d-darba ħajkun fuq l istorja tal-Lemin f-Malta. Għalix, sorry, l-istoria tal xelluk u l istorja tal-Part Laburista x-Bajranik buwa. Ma l-istoria tal-Lemin għadna ma ktibna xejn, u ħan ktibajin, insomma, pal-lum fil-Festival tal-Ktib, insomma. bro. Grazzi. L-ele ta'jib, s